L-attitudni lejn il-ġurnalisti Maltin ma nħoss li nbidel. Sfortunatament, in-nies meta jarawk titkellem kontra A, naturalment jaħsbuk li int tappartjeni ma' B. Qabel il-flus, hemm il-prinċipi tiegħek. Għandek gvern illi ra għodda taċ-ċittadin biex jiġġieled il-korruzzjoni u waqqafha. L-ikbar problema hija l-korruzzjoni. Mela, għal-podcast tal-lum għanna l-Andrew Drago. Andrew Drago huwa persuna zazua, huwa persuna voċiferu ħafna fejġu affarijiet li għandhom xaqsmu mal-saltna ta' dritt, mal-inġustizju, huwa persuna li visceralment iħoss antipatija stmerrija għall-inġustizja, huwa bnedem intelligenti ħafna u anka sa ċertu punt sors ta' tama li żgħażagħ għandhom interess profond fil-ġejjini politiku tal-pajjiż. Insomma, qabel ma nibdew jien is-Sur Drago nixtieq nirringrazzja l-azjendi li lilna dejjem jappoġġawna sabiex nkunu nistgħu waslulkom dan il-proġett tagħna, dawn il-ħbib tagħna huma il-Browns, nirringrazzja l-ISS, il-Maple permezz tas-Sourdough, grazzi wkoll l-Alberta, il-Garmin, Pinta Stretta, Pinta Pjaċir, il-personalfinance-tool.com, insali minnawek il-Alex, il-Business Labs u għal-post minn fejn aħna namministraw il-proġetti kollha tagħna u 9986645 huwa numru tal-ħabib kbir tiegħi Derek Meets. Mela, ħanibdew issa jien u Andrew Drago. Ara tlaqna. Patreon.com forsa Malija. Joan Malija minni? Joan Malija, dak jien. L-ewwel mistoqsija Drago kienet jekkux kredenti, u kontattaj li bej wieħed u ieħor kind of. Ħanajdu hekk. Nemmen fir-reliġjon Kattolika Rumana u fil-valuri li toffri, naturalment nimmaġina bħal kull persuna oħra li għandu fidi, x'kultant isib id-diffikultà fit-twemmin tiegħu. Jien fosthom illi nsib ċertu diffikultajiet anka ta' fidi u ta' tama. Ġili ma' ċertu talim tal-Knisja Kattolika ma nsibx l-istess triq, però overall iva nqisni bħala persuna Kattoliku. Tajlix għalfej saqsejtielek dik il-ħaġa għax ma assolutament xejn taqsam mal-bqija tal-affarijiet li diskutu minn hawn il-qudiem. Merħba fil-podcast, inti kont fuq il-każin issa sirna ħbieb il-naħbieb naħseb sena u fuqhom. Isma' mela, li xtaqt naqbad miegħek l-ewwel ħaġa hija speċa it-tema tal-inġustizzja. Huwa ovvju ħafna li għalik l-inġustizja hija xi ħaġa li inti tistmer. Nixtieq nifhem minn fejn ġiet din l-antipatija li għandek għal dat tip ta' abbuż. Mela, jien nistmer l-inġustizzja. Ħanajdu hekk. Evidenti wkoll mill-għażliet ta' edukazzjoni tiegħi, ċoe li jiena ddeċidejt li nkompli fil-liġi u l-kors tal-liġi. Sa ċertu punt bil-fors huwa evidenti illi għandi ċertu antipatija lejn l-inġustizji u li nħares lejn il-valur tal-ġustizzja bħala wieħed mill-iktar valur importanti tal-umanità. Minn fejn ġejja kif taqbad tgħid din il-forsi li naqra żgħir iktar vokali, ma nix kapaċi nwieġbek, ġifieri minn dejjem hekk niftakarni illi jekk nara xi ħaġa illi nħoss illi hija inġusta nkun propjament pront illi nipprova sa fejn naf nitkellem dwarha. Ġifieri hija xi ħaġa meta tirrefletti tiftakar anke fit-tfulitek illi kont tara l-affarijiet li qegħdin il-kuntrarju. Per eżempju, anka meta kont fl-iskola sekondarja, jekk per eżempju kwistjoni li aħna ġejna mweda li ħanużaw li għandna dritt nużaw il-ground f'dan il-ħin wasal u dritt tal-ground ma tawulniex per eżempju. Kont inkun wieħed minn tal-ewwel illi nipprova nartikola l-argumenti għal għandna nitħallew nużaw il-ground f'dak il-ħin. Kien training tajba, naħseb il-karattru tiegħi, però inħoss li naħseb il-maġġoranza tan-nies, mhux il-maġġoranza, naħseb
hija huwa valur intrinsiku għal bniedem illi jirrispinġi l-inġustizzi, ġifieri naħseb li taraf bejn dak li hu ġust u dak li huwa inġust hija waħda mill-karatteristiċi tal-bniedem. U kulħadd iħossa l-inġustizzja jew meta ssir ġustizzja huwa feeling, naħseb huwa valur. Naħseb li mbagħad ivarja huwa bejn dawk in-nies li forsi huma iktar predisposti li jiġġilduhom dawk l-inġustizzja jew li jsemmaw leħinhom fuqhom u dawk li forsi huma iktar sokkombenti dak li huma lesti iktar jaċċettawha dik l-inġustizzja. Naħseb dik imbagħad hemm id-differenza anke fil-karattru forsi. Naħseb dik hija xi ħaġa li speċta jiena nemmen li hemm dan is-sens universali ta' ġustizzja u inġustizzja. Sempliment nara li mhux fin-nies kollha huwa daqshekk priorità, ma affarijiet li huma aktar priorità għal ħadd ieħor, forsi huwa li inti tuħu ħsieb l-interessi tiegħek personali, biex tifhem li hemm inġustizzja tisir għal xi ħadd fuq xi ħadd, imma inti tħoss li jekk ħadd intervjeni b'xi mod ħadd immina l-opportunitajiet tiegħek fil-ħajja. Imma dan il-ħsieb li għalik speċjal l-inġustizzja hija priorità. Naqblu li hija priorità għalik l-ewwel net qabel kollox? Li hija xi ħaġa li tiġi iħossni appassjonat fuqha, xogħol li meta nara dak li jena nqis bħala inġustizzja għaliex mhux kulħadd forsi jkun jaqbel illi mhux dik li hija ġustizzja li ma jfissirx li hija ġustizzja lik, però iva jiena. Ma jekk universali allura? Jekk hija universali, kif qed niddeduċu x'inhu mela, hija universali fis-sens illi l-aspirazzjoni għal ġustizzja jew bħala valur huwa universali, imma xi kwantifika bħala ġustizzja naħseb illi bħal kull valur ieħor huwa espress mod differenti minn kulħadd, u ċewwa li l-ġustizzja universali hija dik li jagħmel Alla. U aħna maħniex Alla, aħna nistgħu nippruvaw nirriflettu dak il-valur, però l-ġustizzja qatt ma nistgħu nagħmlu. Ġustizzja għall-bniedem li nistgħu nofru aħna mhux ġustizzja perfetta ngħidu hekk. Bl-aspirazzjoni li noqorbu kemm jista' jkun lejn ġustizzja perfetta, speċjali lejn l-idea. Daw il-valuri mill-ġenituri ġew? Naħseb li il-valuri iva ġew mit-trobbija tiegħi, ġew ukoll ngħid ukoll mill-iskola li attendejt, mod partikolari mill-iskola sekondarja li attendejt is-St. Michael's tal-Mużew Santa Venera. U ħassejt li x'kien partikolari dwar is-St. Michael's? Ma minix kapaċi niddeduċi eżatt x'kien dak il-punt forsi li rabba fija dan il-valur ħanajdu hekk. Però dejjem niftakarni li hemmhekk isu kelli opportunità nimra ħanajdu hekk f'dan il-valur. Again, minix kapaċi ngħidlek eżattament x'kienet dik il-ħaġa, jista' jkun anka mill-lezzjonijiet tal-istudju soċjali tiegħi li dejjem kont interessat u kont inkun attent u kont jisni nassorbi dawn il-lezzjonijiet b'mod partikolari iktar forsi mill-lezzjonijiet oħrajn. Però naħseb hija kulminazzjoni ħanajdu hekk ta' trobbija tiegħi. Ġejja li bajt nattendi l-mużew pereżempju u kien hemm diskussjonijiet anka fuq daw il-valuri. L-interessi personali tiegħi, ġifieri t-tip ta' kotba li kont naqra, t-tip ta' kotba li naqra, ġifieri naħseb hija kulminazzjoni ta' tal-affarijiet kollha m'iniex kapaċi però niddeduċi l-imkien u l-imkienet kien hemm forsi xi għalliem jew hekk li kellu dat tip ta' impatt fuq hekk. Jew xi mument m'iniex kapaċi nasal għalih. Minn dejjem kont niftakarni li kelli interess f'dan l-aspett ħanajdu hekk. Però again ma nafx meta forsi nista' saqsilek hekk. Insomma, weġibtili diġà speċjali anka fil-ground tal-futbol kont nħoss jekk inħoss li ġejna mwiegħda laħ ikollna drittu ġejn ċaħda minn dritt kont nitkellem. Forsi nista' saqsik meta kien l-ewwel darba illi ħadd pass pubbliku li ddeċidejt isma' qed issir din l-inġustizzja u jiena ħanitkellem anka akkost li l-pubbliku jkun jaf il-pożizzjoni tiegħi x'inhi. L-ewwel darba li
saret fil-pubbliku kienet propjament mhux deċiżjoni tiegħi personali biss, iżda deċiżjoni tal-għaqda li jien kont nappartjeni għaliha, dik tal-għaqda studenti tal-liġi. Ġie naħseb l-ewwel darba illi tkellimt fil-pubbliku u dirt personalment kienet meta l-għaqda studenti tal-liġi kienet ippronunzjat ruħha kontra id-diskorsi tal-Prim Ministru fir-rigward tal-maġistrat li kienet twettaq l-inkjesta tal-Vitals. X'kienet il-pożizzjoni tagħkom dakinhar? Illi il-diskors tal-Prim Ministru li kien qiegħed jiddemonizza il-maġistrat li wettqed dik l-inkjesta kienet pożizzjoni mhux biss li kienet infondata, ġifieri raġunijiet li beda jagħti lill-pubbliku għala din il-maġistrat għamlet xi wrongdoing jew aġixxiet b'mod ħażin kienu infondati imma li kienu perikolużi. U ċowe li lan tagħhom li rajna dak iż-żmien kien illi jippożizzjona din il-maġistrat partikolari bħalli kieku hija l-maġistrat kontra s-soċjetà. Meta il-premessa tas-sistema tas-salta tad-dritt tagħna hija li l-maġistrat mhijiex kontra s-soċjetà, anzi hija l-aħħar bastjun tal-legalità favur is-soċjetà. U għaldaqstant dik il-pożizzjoni kienet mhux biss infondata, iżda kienet perikoluża. U aħna konna ħriġna pubblikament, ġifieri kienet stqarrija li aħna konna minna diversi drabi qabel. Dejjem noħorġu l-istqarrijiet permezz tal-website tagħna, ta' Facebook, nikkomunikaw mal-ġurnali u mal-gazzetti. Però mbagħad dakinhar meta kienet saret niftakar il-konferenza stampa meta ġiet lesta jew konkluża l-inkjesta jew ftit qabel, niftakar kienet saret konferenza stampa mill-Prim Ministru u kien għamel dawn id-diskorsi u kien ħrax iktar fid-diskors tiegħu fir-rigward tal-maġistrat partikolari. U dakinhar ħassejna li ma kienx iktar lok li ġest noqogħdu nikitbu nagħmlu, kien lok li nieħdu azzjoni diretta u nagħmlu protesta. U naħseb dik kienet l-ewwel darba li dert personalment nirrappreżenta pożizzjoni ta' organizzazzjoni li kienet pożizzjoni tiegħi u pożizzjoni ta' membri oħra fl-INSL ħanejdwek. Għat li hija perikoluża speċa li jkun hemm dak it-tip ta' diskors minn politiku, partikolarment Prim Ministru, għalfejn perikoluża? Hija perikoluża l-ewwel nett il għaliex huwa sentiment, nibdew minn dal-fatt, huwa sentiment populist illi mhuwiex f'Malta biss. Jiġifieri anke jekk pereżempju qed iħares lejn l-Ingilterra meta kien hemm id-deċiżjoni tal-House of Lords Ingliżi fir-rigward tal-Brexit għaliex il-Parlament ġie prorogat biex ma jiddiskutix il-Brexit. U kienu ħarġu il-House of Lords b'deċiżjoni li dik il-prorogazzjoni tal-Parlament kienet waħda legali. Il-gazzetti Ingliżi u t-tabloids Ingliżi tarhom kollha bwiċċ il-ġudikanti u bwiċċ il-House of Lords u jiddemonizzawhom li dawn huma dawn in-nies kontra il-poplu. Jiġifieri din mhijiex xi ħaġa li teżisti f'pajjiżna biss. Però huwa perikolus għaliex qiegħed taqbad l-istituzzjoni tal-qrati illi minkejja li għandha s-saħħa tal-liġi biex tagħti rimedji u tagħti ordnijiet u fl-ambitu tagħha tiddikjara l-legalità jew le ta' dawk l-azzjonijiet li tkun qed tissindika. Però wieħed mill-ikbar valuri tal-qorti huwa illi meta qorti tippronunzja ruħha, meta ġudikant jippronunzja ruħu, in-nies, is-soċjetà toħodha illi dak il-pronunzjament huwa wieħed validu legali. Għajr illi jekk il-qorti tiddikjara xi ħaġa u s-soċjetà temmen oħra, jew is-soċjetà tiddiskarda dak li il-qorti tkun qed tgħid, mela l-effett ta' dawk id-deċiżjonijiet jiġu kważi invalidi. Ġifieri li inti tiddemonizza l-istituzzjoni tal-qrati kontra n-nies huwa mhux biss perikolus għal attwetti tal-funzjonijiet tal-qorti, iżda wkoll disprezz lej is-sistema kif taħdem f'demokrazija li inti għandek il-qorti li hija l-aħħar kelma tal-legalità li tissindika fuq il-gvern.
jekk dik tinqaleb ta' taħt fuq, satna ġit ma sax teżisti iktar. Iġri dak id-diskors huwa perikolus propjament għaliex għandek il-kap tal-eżekuttiv li qed jgħidlek li ma jemminx f'dan l-iktar element bażiku tad-demokrazija Maltija. U jekk in-nies jibdew jaċċettaw dan bħala stat ta' fatt, mela id-demokrazija tiżarma. Però biżmien mbagħad isu b'mansa fuq għal-affarijiet biex waqaf jgħid daw l-affarijiet biex ta' isu irrilassa l-pożizzjoni. Għadek, minix forsi il-Prim Ministru Iva, però jekk tħares lej il-mezzi soċjali tal-partit fil-gvern, tibqa' tara pereżempju li l-inkjesta ma tissejjaħx inkjesta tal-Vitals, tissejjaħ l-inkjesta ta' Gabriella Vella, tal-Maġistrat Gabriella Vella. Iġifieri minix ċert kemm l-insenjament naqas, forsi d-diskors tal-Prim Ministru jisu immansa, però ħanajdek. L-attitudni ma naħsibx li imbidlet ħafna. Id-nies speċa fiħdan l-organizzazzjoni tiegħek ovvjament kellkom tuħdu deċiżjoni intom li tieħdu pożizzjoni pubblika. Nimmaġina xi tip ta' ansjetajiet kien hemm bejnietkom. Bil-forsu. Jiġifieri anka jien stessu ikollok l-ansjetà tiegħek u li ħadd tidher fil-pubbliku illi qed tieħu pożizzjoni li qed titkellem kontra l-kurrent ukoll għax dik il-verità titkellem kontra l-amministrazzjoni pubblika, titkellem kontra l-eżekuttiv, titkellem kontra l-Prim Ministru, ġifieri mhix xi ħaġa li tagħmilha lightly u laqqas, ġifieri il-Prim Ministru għandu l-fiduċja tal-poplu, ġifieri il-poplu taħ il-fiduċja, inti titkellem kontra id-diskors tiegħu, ġifieri sa ċertu punt titkellem anke kontra. Eżatti, ġifieri ovvja ħajkun hemm l-ansjetà. U anke dak iż-żmien kien hemm l-ansjetà, però dak l-eżekuttiv ġifieri ngħid li ħad deċiżjoni b'mod kif taqbad tajt. Mhux li ma kienx hemm preokkupazzjonijiet, però kien ċar illi kellna nieħdu dik id-deċiżjoni ħanajdek. Ma kienx hemm ħafna back and forth ħanajdek. Jiena llum għadniex parti mill-għadu studenti tal-liġi ġifieri qed nitkellmu dan 2024. Fil-fatt inti meta ġejt elett President intu kontra tkun il-vuċi kontra l-inġustizzji, l-abbuż tas-seta u l-ksur tad-drittijiet fundamentali. Kemm tħoss li dik il-weda żammejta? Ħanajdek, kien hemm ħafna aktar affarijiet illi fir-retroxxena stajt għamilt, pereżempju, li stajt għamilt aħjar. Naħseb però illi fil-term tiegħi bħala President tal-INSL iffukajna ħafna fuq ir-relazzjoni tal-INSL mal-pubbliku u ċowe li l-INSL u ħafna minn daw l-organizzazzjoni studenteski oħra jisom jaqdu żewġ irwoli. Irridu jirrappreżentaw l-istudenti mal-fakultà, iżda wkoll iridu skont l-erja tagħhom, skont l-ispeċjalizzazzjoni tagħhom, jesprimu l-opinjoni tagħhom, l-opinjoni pubblika tagħhom fuq ġrajiet kurrenti li jaffettwaw dik l-organizzazzjoni jew il-punt li jirrappreżenta dik l-organizzazzjoni. Saħna bħala student tal-liġi għal daqstant qed nirrappreżentaw l-istudent tal-liġi mal-fakultà. Allura għandna l-obbligu li l-istudent tal-liġi li jkun rappreżentat u naraw li l-interessi tiegħu huma mħarsa. Però mbagħad jekk naraw xi ħaġa li tippreokkupa kemm lill-istudent tal-liġi jew tippreokkupa lilna bħala għaqda bħala kumitat fuq xi inġustizzja, fuq xi azzjoni antikostituzzjonali li aħna nifhmuha. Għandna obbligu wkoll li nitkellmu fuqha u li nsemmaw leħinna bħala NGO. Issa allura hemm dal-bilanċ li tittilħaq. Naħseb illi fit-term tiegħi iffukajna ħafna fuq dan il-punt pubbliku li aħna nsemmaw leħinna fuq affarijiet li ma qbilniex fuqhom. Jiġifieri waħed mill-ewwel affarijiet li niftakar kienet meta saret l-emenda ta' kif jinħatar l-Standards Commissioner, pereżempju. Aħna konna tkellimna fuqha mal-ewwel, dik kien hemm ma setgħux jaqblu fuq min ħajkun Standard Commissioner u kienu daħlu
klawżola illi jekk ma jistgħux jaqblu mbagħad jiddeċidi l-gvern. U fatt il-Standard Commissioner li għandna huwa elett dan il-mod. Aħna konna tkellimna kontrija dik illi jekk inti għandek kwalifikazzjoni ta' kif għandu jiġi elett xi ħadd, għandek iż-żomma dik għaliex l-ewwel nett jekk ma tinżamx l-indipendenza u l-imparzjalità ta' dak li jiġi elett mbagħad tiġi ddubitata l-ewwel nett. U tieni nett aħna fil-fehma tagħna l-Standards Commissioner għandu ir-rwol importanti x'jaqdi ta' skemm pereżempju għandu l-Ombudsman u l-Ombudsman huwa protett mill-Kostituzzjoni u 2/3 tiegħu protetta mill-Kostituzzjoni, aħna kienet tal-fehma illi l-Standards Commissioner għandu igawdi din l-istess protezzjoni, allura ma qbilniex ma dak li aħna sejjaħnilu dan ir-regress u kwotajna anke l-OECD niftakar konna tkellimna fuqha. Wara li kien ġie elett il-Prim Ħallef Emeritu ġewwa Zoppardi wkoll konna għamilna complaints qudiem l-Standards Commissioner, ġifieri pereżempju meta il-Prim Ministru kien ta' diskors partikolari kien ippronunzja l-ħtija ta' persuna qabel proċess ġudizzjarju. Aħna konna għamilna alment qudiem l-Standards Commissioner. Dan kien diskors li kien għamel Prim Ministru f'xi rally partikolari minna fuq il-til ta' Senjor Kaja Pelin u kien ippronunzja bażikament kważi l-ħtija tal-akkużat u kien għamel ħafna insenjamenti li speċi ta' li min jikser il-liġi għaw Malta ma jendux konna ħnina minnu mill-pena u li kien jistenna l-qorti. Għalikom għalfejn hija preokkupanti. Għaliex kien għamel diskors fejn kien jisu qiegħed jitpreżumi mhux qed jippreżumi l-ħtija biss, però kien jisu qed jitfal il-ġudikanti li qed iħarsu l-każ biex isibu l-eħrex pjena. Ġifieri u kien ippronunzja ruħu qal li aħna qed nagħmlu xogħolna speċi ta' bħala amministrazzjoni pubblika li dawn in-nies inresquhom lejn il-ġustizzja. Immissa intom bħala ġudikanti bħala sistema tal-amministrazzjoni tal-ġustizzja għandkom ikolkom idejkom sodi ma' daw il-persuni li fil-verità bħala opinjoni hija waħda valida. M'hemm xejn ħażin fiha. Eva però meta inti għandek Prim Ministru li qed jgħid lill-qorti biex ikollha idea soda li tagħti sentenzi ħorox lil persuna li huwa akkużat, għandek konflitt fis-separazzjoni tal-poteri li ċowe mhuwiex l-ambitu tal-amministrazzjoni pubblika illi tesprimi kif għandu jsir. Anka dik problema li l-Prim Ministru jkollu din l-opinjoni. Illi isma' aħna qed nresqu aħna nagħmlu biċċa tagħna, il-pulizija qegħdin jagħmlu l-arresti tagħhom u qed iresqu, issa fidejkom illi da mhux jerġgħu joħorġu fit-toroq, speċjali li jkollu dal-hard line tista' taqbel magħha ma taqbilx whatever. M'għandux ikollu dik l-opinjoni. Le, dik l-opinjoni per se mhijiex ħażina u tista' tiġi riflessa fil-liġi. Ġifieri inti jista' jkollok tħarrax il-pieni fil-liġi. Li jkollok sentencing policies differenti, pereżempju. Il-liġi tkun tirrifletti dik l-opinjoni. Li hija opinjoni politika. Però inti li jkollok Prim Ministru l-ola kap tal-eżekuttiv illi fuq każ partikolari jitlob biex qorti issib jew il-ħtija jew l-innoċenza ta' xi ħadd, għax li anke għamilha mhux fil-ħtija biss, għamilha anke l-innoċenza b'mod indirett. Nistgħu naslu għaliha wkoll iktar quddiem. Però għalmen tajt biex fil-kawżi tal-vitals partikolarment u pronunzja li ċertu nies huma innoċenti minkejja li għadhom pendenti proċess ġudizzjarju. Ġiri ċertu kapijiet ta' ċivil da qabatu ħareġ dikjerazzjoni li huma innoċenti minkejja li għadhom pendenti proċess ġudizzjarju. Kulħadd huwa innoċenti, presunt innoċenti qabel ma jinsab ħati, ma dik hija preżunzjoni ta' innoċenza. Prim Ministru bħal donnu ma tax każ dik hija preżunzjoni, iddikja li huma innoċenti. Il-periklu tagħha din huwa illi kieku dan huwa
persuna normali, kwalunkwe persuna li qed jesprimi l-opinjoni tiegħu, għandu kull dritt jesprimi l-opinjoni u għandu kull dritt ikollu l-opinjoni, però meta inti l-ola kap tal-eżekuttiv, l-ola kap tal-gvern, qed tesprimi li dal-persuna huwa ħati jew innoċenti, għandha l-effett tagħha, għandha t-toqol tagħha. U ċowe li huwa għalija disrispett lejn il-prinċipju tas-separazzjoni tal-poteri li inti għandek taċċetta li l-ambitu tiegħek bħala gvern huwa illi tħares l-amministrazzjoni pubblika, li tmexxi l-amministrazzjoni pubblika. L-ambitu tal-gvern anka tramite l-Parlament huwa li jipproponi l-liġijiet u jgħaddi l-liġijiet. L-ambitu tal-qorti huwa li tiddikjara il-legaltà, il-ħtija jew l-innoċenza ta' dak il-persuna. Once illi għandek inti dan it-trapass u għandek il-ġudikant li għandek l-ola kap tal-eżekuttiv illi qed jipprova jippronunzja ruħu fuq azzjoni illi hija unikament f'data lil ġudikanti, għalina hemmhekk hemm problema. Jiġifieri l-insenjament tagħna dejjem kien fuq dan l-aspett. Fejn il-linja però għax qed nipprova nifhem huwa jekk ikun hemm ġudikanti li fil-fema tal-eżekuttiv vera ma jkunx tiġbu ruħhom sew u jkun hemm perturbazzjoni li forsi anke inti taqbel magħhom. Hemm ċirkostanza fejn għalik huwa aċċettabbli illi il-kap tal-eżekuttiv jikkritika l-ġudikatura? Ara, li tikkritika s-sentenzi tal-ġudikatura li joħorġu bihom il-ġudikatura ma fiha xejn ħażin. Hija xi ħaġa li l-istudenti tal-liġi jagħmlu tramite l-kors kollu. Ġieli li aħna nkunu kritiċi tas-sentenzi huwa importanti. Li mill-linja li nqabżet allura? Issa, il-linja li nqabżet hija meta daħal f'attakki personali. Jiġifieri meta daħħal dubji f'moħħ in-nies li ċertu ġudikanti aġixxew kif aġixxew minħabba xi interessi personali jew anke forsi xi forma ta' korruzzjoni u ma kellu l-ebda bażi ġast tagħmilha għal gwadan politiku tiegħu, dak hemmhekk inqabżet linja. Anke l-fatt li l-ġudikanti ma jistgħux jirrispondu lura għal dak li jingħad fuqhom fil-pubbliku. Ġieli il-ġudikant l-unika mod kif jesprimi ruħu huwa fis-sentenzi. Jekk jiena nagħmel insenjamenti fuq ġudikant li jkunu folots, dan m'hemm l-ebda rimedju għall-ġudikant. Għas il-ġudikatura hekk ġenerali m'għandix. Hemm l-assoċjazzjoni tal-ġudikatura illi nimmaġa tista' toħroġ tqarrijiet, però l-attitudni hija li l-ġudikatura m'għandix tinżel fl-arena pubblika għaliex hija ogħla minn hekk ħanajdu hekk. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plug switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità. Li jgħinuni nsib dak kolli għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq iss.com.mt. Mela, konna nitkellmu dwar l-inġustizzji, insomma, u inti għat li dal-għodu għat li waħda mill-aktar affarijiet li perturbatek kienet dak li ħareġ mill-inkjesta ta' Defni Karwana Galizja. Tista' tieni naqra spjega ta' x'inhuma dawn l-affarijiet li inti sibt daqshekk perturbanti? Ħanajdu hekk. Il-fatt illi kellek 3 ġudikanti li sabu illi ġiet kreata kultura ta' impunità illi waslet għal qtil ta' persuna, qtil ta' ġurnalista, bħala dikjarazzjoni fiha nfusa hija tal-waħx. Jiġifieri li l-istat mhux biss naqas mill-obbligu li jipproteġi l-ħajja ta' persuna, li nibdew minn dak il-fatt li l-istat għandu obbligu li jipproteġi l-ħajja ta' kull persuna. Mhux biss naqas minn dak l-obbligu, iżda kontribwixxa għal qtil ta' persuna. Dak huwa xokkanti. Huwa xokkanti iktar u iktar meta tqis illi ir-raġuni li l-istat ikkontribwixxa għal din il-kultura li waslet għal qtil tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja kienet propja raġunijiet personali ta' dawk illi mexxew l-amministrazzjoni pubblika. Jiġifieri jekk tħares lejn l-inkjesta pubblika u dak li rilevat fuq il-qrubija
tal-politikant mal-big business u mal-negozju u li propjament kienet din il-kultura illi waslet għal-qtil ta' ġurnalista, għal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, u għastat ċokkanti. Illi meta taqra l-inkjesta tippretendi illi wara din l-inkjesta pubblika naħseb jien f'pajjiż illi għandu rispett lej is-salta ta' dritt u għandu rispett lej il-valuri demokratiċi. Kont tistenna li ssir revoluzzjoni wara din l-inkjesta pubblika. Ħanaslu għal speċa x'kellu jisir, x'għandu jisir, eċetera. Però qabel ma morru f'dik il-fażi tal-analiżi tagħna, nixtieq nifhem inti familjari sew mal-inkjesta mal-eżitu tal-inkjesta? Ħanajdu hekk, jiena l-inkjesta kont rajta. Familjari mal-konklużjonijiet tagħha, mal-lista ta' rekomandazzjonijiet, ġifieri kien hemm lista twila minix ċert minn dawk li ġew implementati jekk ġewx implementati, però li nista' ngħid li jew mill-osservazzjonijiet tiegħi li nista' ngħid żgur huwa illi l-attitudni lejn il-ġurnalisti Maltin wara l-inkjesta pubblika ma nħoss li nbidel. Jiġifieri l-istess attitudni minn nies prominenti fil-partit fil-gvern lejn il-ġurnalisti ma nbidilx. U dik li tinkwetani. Dak ifisser illi l-inkjesta pubblika u l-effetti tagħha intradmu. Taħseb li fattibli jkollok repetizzjoni ta' dak li ġara? Alla ħares qatt. Ġifieri alla ħares, però tara llum nies illi jikkritikaw il-gvern u anke jikkritikaw bir-raġuni illi huma demonizzati. Taraħħa, ġieri anke ġurnali sħaħ. Jekk tara d-diskors tal-Prim Ministru pereżempju fuq The Shift News, xokkanti. Ġifieri l-istess attitudni li l-ġurnaliżmu jiena ma osservajtx illi kien hemm xi kambjament. Qal il-Prim Ministru li si partikolarment xokkanti dwar The Shift? Kien diversi drabi pronunzja ruħu kontra The Shift, però li kien ħareġ all out jgħid li huma fake news outlet, ġifieri illi huma kollha folots u diversi kummenti oħra. U fil-fatt anka tħares lejn il-battalja tal-Freedom of Information li qed jagħmlu bħalissa The Shift News huwa evidenti illi l-attitudni lejn il-ġurnaliżmu ma nbidlitx baqgħet l-istess. Ġifieri jekk inti għandek ċirkustanza biex illum għandek għaqda ta' ġurnalisti li jinsabu f'The Shift News u anka ġurnalisti ma' ġurnali oħrajn illi forsi għandhom l-appoġġ tal-ġurnal illi għamlu xogħol investigattiv tagħhom. Daphne Caruana Galizia kienet waħda. U dak propjament li wassal li sabet l-inkjesta li wassal għalti ta' ġurnalista illi meta l-istat kellu jintervjeni fil-investigazzjoni tiegħu kellu jintervjeni biex iwaqqaf l-affarijiet illi kienet qed tikxef il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia ma għamilx dan. Għalfejn taħseb li ma ħadniex il-lezzjoni? Ma ħadniex? Il-lezzjoni. Għax inti qed tgħid biex ta' seħda l-avveniment. Inti kont immaġna li kienu hemm korrezzjoni tal-imġiba tagħna, jew tal-istat, jew tal-gvern, però dil-korrezzjoni ma saritx. Għalfejn taħseb li ma saritx u għalfejn hija xi ħaġa li il-pubbliku speċa jidher li jittollera. Ħanajdu hekk. Churchill mela kien qala di li the people get the government they deserve. Ġifieri id-dur kif id-dur fuqha l-attitudni tal-gvern bil-fors tiġi riflessa fl-elettorat. Ġifieri jekk l-elettorat ma ħassx illi din hija xi ħaġa li daqstant tippreokkupah, nimmaġina li l-gvern ikun jista' jibqa' jaġixxi kif jaġixxi. Jiġifieri jiena naħseb part li huwa illi il-konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika mhumiex daqshekk aċċessibbli għall-elettorat Malti. Għax naħseb li kieku l-elettorat Malti jew kieku anke forsi iż-żgħażagħ
jadattaw ruhom iktar mal-konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika, naħseb illi ċertu attitudni ma tibqax aċċettata. Għadda kif semmejt iż-żazax u darroddu somma tkellimna ftit jena u inti fuq dan il-fenomenu soċjali ġdid fejn iż-żazax jidher li għandhom ħafna inqas interess fil-politika jew għall-inqas qed jgħidu li l-politika mhijiex daqshekk importanti f'ħajjithom, ġifieri meta wieħed ras lej ir-riċerka tal-Istat ta' Nazzjon jiġri li 45% jgħidu li għalihom il-politika mhijiex importanti. Naħseb nimmaġna li din hija deġenerazzjoni fis-sens li huwa numru li biżmien qed jonqos dejjem. Għandek xi ħsibijiet għalfejn qed noqorbu dejjem lej inqas żgħażagħ li għandhom dal-interess? Ara, minkejja li hawn din iċ-ċifra li qed tgħid li żgħażagħ għandhom inqas interess fil-politika, illum hemm iktar żgħażagħ fil-politika naħseb milli kien hemm f'16 ta' snin ilu. Ċewwe li għandek kunsilliera, għandek diversi kunsilliera li huma żgħażagħ, għandek membri parlamentari li huma żgħażagħ, jiġifieri il-vot ingħata vot 16, jiġifieri għandek iktar żgħażagħ li qed jivvutaw, però għandek iktar żgħażagħ li huma għandhom iktar aċċess għal voti, kemm iktar żgħażagħ qed jivvutaw hija ħaġa differenti. Jiġifieri on paper jidher illi we are doing all the right things, ngħidu hekk. Iċ-ċifra li qed tikkwatenti turi xi ħaġa oħra. Jiġifieri ċifra turi li minkejja li għandek iktar żgħażagħ fil-politika, il-maġġoranza taż-żgħażagħ ma jħossux li l-politika hija importanti għalihom dik hija ċifra. Hekk hija l-statement dak u l-claim dik hi. Jiġifieri hija kontradizzjoni, ngħidu hekk. U hija kontradizzjoni illi naħseb illi bħala pajjiż għandna nieħdu bis-serjetà anke fuq livell ta' edukazzjoni. Għaliex li inti tgħid li l-politika mhijiex importanti għalik, żgur mhux forsi hija nuqqas ta' edukazzjoni. Għaliex il-politika taffettwa kull realm tal-ħajja ta' persuna. Kull ħaġa illi minn filgħodu sa flaxija hemm il-politika. Ġifieri kull deċiżjoni li tittieħed fuq livell politiku għandha effett fuq il-ħajja tal-persuna. Ġifieri li inti tħoss illi inti maqtuħ kompletament mir-realtà politika illi jagħmlu x'jagħmlu l-politikanti m'għandux effett fuqek, bil-fors huwa nuqqas ta' edukazzjoni. Jiġifieri fuq livell ta' edukazzjoni rridu nħarsu x'qiegħed jikkrea din id-diskrepanza bejn li on paper għandek iktar żgħażagħ fil-politika. Imma on the other hand, iż-żgħażagħ huma inqas interessati fil-politika. Però li għadil b'moħħi huwa li ma niftakarx żmien partikolarment f'Malta fejn il-politika kienet ċentrali fl-iżvilupp edukattiv tagħna, illi meta tmur l-iskola jgħallmuk isma' l-politika hija ċentrali għal ħajtek għax taffettwa tagħmel din l-ispjega kollha li għadek kif għamilt inti. Però minkejja da aktar ma jgħaddi snin, speċa minkejja qabel ma konniex nedukaw it-tfal, llum forsi għadna m'għadniex nedukaw it-tfal, minkejja dawk iż-żewġ realtajiet huma l-istess, il-trend, il-tendenza hija li inqas żgħażagħ tkunu parteċipi fil-politika biex ta' iż-żgħażagħ għandhom interessi oħrajn. Dik hija mistoqsija tajba ħafna. Li qed jivvutaw żgur pereżempju, li japparteċipaw fil-mod illi imorru joħorġu u jitfgħu il-vot tagħhom biex jinfluwenzaw. Dik hija ċerta li l-istudju tal-Istat tan-Nazzjon juri li kull darba li jsir dejjem hemm iktar żgħażagħ li qed jgħidu smagħna m'għandniex interess jew mhux daqshekk importanti għalina. Però wkoll fl-istess ħin li huwa fenomenu interessanti u naħseb pożittiv hija li anke l-partiġaniżmu qiegħed jonqos. Jiena kultant nipotizza li bħalissa għaddejn qisu jekk kolli noħloq metafora ngħid li bħalissa għaddejn minn dan id-divorzju tal-partiġaniżmu fil-pajjiż, speċa bħalissa
iż-żgħażagħ minn għalihom, jew hemm ħafna żgħażagħ li minn għalihom li l-politika equals partiġanizmu, ma dik ma rridux ikunu parteċipi f'dik it-tip ta' relazzjoni, allura bħalissa qegħdin single. Qegħdin m'għandix bżonn relazzjoni, eċetera, eċetera, biex inżommu mal-analogija. Però naħseb li biżmien, naħseb qatt jasal żmien fejn ikun hemm organizzazzjoni li toffri xi ħaġa differenti ħafna illi dawn iż-żgħażagħ anke għax nemmen illi r-relazzjoni bejn l-istat u l-individwu hija xi ħaġa li wkoll hija universali fil-bniedem li intuittivament iħossha li naħseb li qatt jasal perjodu fejn ikun hemm organizzazzjoni li jirnexxielha tipperswadi li l-politika tista' ssir lil hemm mill-partiġanizmu. U jista' jkun ukoll illi għax il-mistoqsija kif saret fl-Istat ta' Nazzjon forsi tiġi kwalifikata kif ġiet interpretata u ċewwe li forsi għal diversi żgħażagħ il-politika mhix importanti f'ħajjithom fis-sens illi il-politika partiġjana mhix ta' interess għalihom. Imma valuri politiċi jew pereżempju l-importanza tas salvagwardja tal-ambjent kieku titfaħħa b'dak il-mod hija importanti għalihom. Ġiek inti għandek żagħżugħ li jġiblek illi l-ambjent għalih huwa importanti, mela huwa importanti wkoll il-politika. U qed jifhimha dik li hija importanti wkoll il-politika, xi l-politika li qed tiddetta l-ħarsien ambjentali f'pajjiżna. Jiġifieri forsi l-interpretazzjoni tal-mistoqsija biex nagħti l-benefiċċju tad-dubju l-żgħażagħ ħanajdu hekk. Interessanti ħafna fil-verità meta jiġu mistoqsija żgħażagħ dik jgħiduha ħafna dik li għadek kif għadt inti li għandhom dan l-inkwiet fuq il-mod li aħna nġestixxu l-ambjent tagħna, dik hija perturbazzjoni li huwa biċċa inkwiet li ż-żgħażagħ għandhom. Issa jinħolqu speċa żewġ binarju f'moħħi, jew li jaħsbu li l-politiċi tal-lum il-ġurnata ma jistgħu jagħmlu xejn dwarha. Biex ta' huma rreżi l-iżviluppaturi għandhom seta' fuq is-sistema politika tagħna, allura l-politika speċa minkejja li l-ħaġa d-dejja ma sib il-politikanti jistgħu jagħmlu xi ħaġa dwarha. Jew forsi ikun hemm ukoll forsi ma rriflettix biżżejjed u li ma fehmx li jisma' il-tessut urban u t-tessut ambientali b'dak jiġi danneġġat kemm il-darba inti jkollok planning policy ta' żibel. Biex forsi jista' jkun waħda minn dawk iż-żewġ affarijiet ira nissuspetta li huwa taħlita ta' tnejn. Ħanajdu hekk, m'iniex kapaċi niddeduċi raġuni partikolari ta' kif iż-żgħażagħ wieġbu il-mistoqsija anke l-fatt li jiena personalment ġej minn ambjent li jiena mdawwar ma' ħafna żgħażagħ illi huma mhux tal-istess idea politika tiegħi imma li għandhom interess. Kif inhi l-atmosfera fl-università? Hemm dan is-sens ta' ħajja ta' dibattitu ta' politika fej qed nikkritikaw il-xulxin, biex teżisti hemm dik il-kultura? Ara, mhux daqshekk. Jiġifieri mod intern iżgħażagħ bejniethom bejn il-ħbieb teżisti. U diskussjoni fuq ġrajiet kurrenti, speċjalment ngħid għalina bħala student tal-liġi illi forsi aktar predisposti naturalment li l-ġrajiet kurrenti u li l-politika x'il-politika mbagħad hija riflessa fil-liġi. Ikun hemm din id-diskussjoni b'mod bejn il-ħbieb b'mod intern. Però bħala università, bħala istituzzjoni inħoss illi ma tantx hemm dan l-ambjent ta' diskussjoni u ċewwe illi anka jekk tħares lejn kif jadoperaw l-organizzazzjonijiet studenteski bejniethom u kif isiru d-diskussjonijiet. Hemm fora fejn l-organizzazzjonijiet studenteski jitkellmu fuq il-ġrajiet kurrenti, jitkellmu fuq il-politika, però mill-esperjenza tiegħi ħanajdu hekk fl-attivizmu studentesk li m'għandix esperjenza estensiva, ġifieri jiena kull ma għamilt fl-attivizmu studentesk stajt kważi 3 snin biss. U x'kienet l-esperjenza? Li m'hemmx il-livell ħanajdek li stennejt meta jien dħalt l-università fuq id-dibattitu
politiku jew fuq X'istennejt? jien stennejt ħanajdu hekk li ħansib iktar persuni li huma konċernati bil-ġrajiet kurrenti. Li sfortunatament fl-esperjenza tiegħi fl-attivizmu studentesk sibt li diversi żgħażagħ li kienu jappartjenu f'organizzazzjoni studenteski forsi ma kellhomx l-istess interess illi kellna aħna bħala eżekuttiv. Għalfej kienu imħadna f'dawn l-organizzazzjonijiet, ma x'kien jimmotivhom? Ħanajdek, ma nafx eżattament inwiġiblek x'immotivhom biex jidħlu fl-attivizmu studentesk. Naf biċċertien li immotivani kien illi meta jiena dħalt l-università, dħalt bl-idea illi hawnhekk għandi ċans li nesprimi l-opinjoni tiegħi. ċans illi qabel l-edukazzjoni universitarja dejjem ġejt miċħut minnu. U għaliex, per eżempju, niftakarni fis-sekondarja waqt l-istudji tal-studju soċjali kien hemm essay partikolari għall O level, xi ħaġa why should every citizen vote. U kont preparajt essay li mhux kull ċittadin għandu jivvota, ġifieri wieġib bil-kontra. Insomma, u preparajt l-essay, niftakarni insejt eżatt kif kienet, iżda ġejt suġġerut illi minkejja li l-essayja tajba li jekk forti niktibha flow level din, mhux neċessarjament ħanġib il-mark li qed nistenna. U kont niftakarni ngerger mommi ġifieri ngħid imma xi ġifieri jiena għandi din l-opinjoni u ma nistax speċi ta' niktibha. Għalt li jisma' issa. Tiġi indottrinazzjoni dik, istra ma tiġix tiġi l-opposta ħsib kritiku. Nimmaġina illi għaliex hemm ċertu set essays u set suppost il-punt tal-edukazzjoni huwa li tgħinek tesprimi l-ħsieb ħieles u l-ħsieb kritiku analitiku. Ma jekk inti diġà as a basis għandek a set essay u set marking scheme, diffiċli tikkonċepixxi kif jekk tagħti opinjoni differenti u nimmaġina minn hemm kienet ġejja l-biża' u minn hemm nimmaġina li kien ġej suġġeriment li forsi ma nvarjax minn dak li hija n-norma, ħanajdu hekk. Issa jekk din kienet biża' li kienet fonda ta' jew le ma nafx. Ġieri stajt immur u nikteb forsi dik l-essej u nkun ġib marka tajba, ma nafx. Imma niftakar il-preokkupazzjoni, jista' jkun f'moħħna di qiegħda ma niftakar ċara. Dik kienet preokkupazzjoni u jien kont frustrat. U niftakar l-ommi tgħidli isma' issa ħatmur junior college, ħatmur sandwich, eċetera. U ħajkollok il-log biex dan it-tip ta' ħsieb u li tkun forsi iktar kritiku, eċetera tagħmlu. Mort systems of knowledge u jien ma ħassejtx ispirazzjoni biex nesprimi l-opinjoni tiegħi. Mbagħad wasalt l-università. U hemmhekk jien sibt l-għaqda studenti tal-liġi. L-għaqda studenti tal-liġi għalija kienet dan il-vessel biex jien nesprimi l-opinjoni tiegħi. Inħoss illi ċertu nies fi student organizations ma daħlux għal forsi l-istess idea palma tħalt fiha jien li mhix ħaġa ħażina. Ġieri student organizations għandhom bżonn minn kollox. Għandhom bżonn teżorier, għandhom bżonn persuna li jagħmel il-media tagħhom, għandhom bżonn minn kollox ma fi xejn ħażin. Imma l-fatt li kont voċiferu lilek, ġieli kellha reperkussjonijiet negattivi. Fuq le. Fuq le. Jaqat ma kelli reperkussjoni negattiva, xi kumment l-ewwel hemm forsi l-iktar ma dak x'inhu, mhux xejn. Anzi, pożittivi, nista' ngħid illi sibt, ġifieri sibt rispett minn ċertu nies, ħassejt illi ħriġt iktar minn oxorti minħabba dak il-punt, jiena persuna li forsi diffiċli tikkonċepixxi ma pjuttost mistħi minix persuna ġifieri ta' xi mhix persuna soċjali ħafna minix ta' dak it-tip. Ġifieri dik kienet anke nibni il-konfidenza u nibni public speaking, etc. ġifieri. Jien ma kelli l-ebda adverse consequence għal fatt li tkellimt pubblikament.
Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Ovvjament nis ġeneralment jibżaw, speċa dik ħafna drabi dejt tkun il-ħaġa li twaqqaf persuna mill-li esprimi ruħu. Din il-biża li jekk nitkellem kultant, ġviri nistaqsijom, meta ikun hemm nies li jgħidu li isma' menti kif titkellem, nagħlhom imma interessat l-inkwit tiegħek x'inhu, x'taħseb li jista' jiġri. Ikun hemm min ikollu tħassib li huwa ġenwin, fis-sens li jista' jartikola lek jgħidlek isma' jiena naħdem mal-gvern pereżempju, u naf illi jekk jiena ħanajt ċertu affarijiet jaf ikun hemm reperkussjonijiet speċa fuq il-ħidma tiegħi, fuq ix-xogħol tiegħi. Però mbagħad ikun hemm min jgħid qas ikun ċert, eżatt, li qisu għandu din hemm din l-assunzjoni dejjem smajnija illi inti speċa fuq il-politika ma titkellimx għax il-politika f'Malta ġib ċertu konsegwenzi. Nasib għal ċertu nies hija aktar fizzjoni li qas tiġi analizzata. U speċa intuittivament temmina mingħajr ma tiskrutinizzata. Naħseb illi din tingħata ħafna importanza lejn in-neutralità. U li kemm huwa importanti li tibqa' neutrali ħalli inti ma tippreġudikax forsi l-opportunitajiet tal-futur tiegħek, li jiġri x'jiġri fil-ħajja inti dejjem għandek it-toroq miftuħin illi ma nillimitax forsi l-għażliet tiegħi fil-futur għax jekk nieħu deċiżjoni llum, naturalment qiegħed nitfa' lil nnifsi f'pożizzjoni fil-futur ukoll. U allura dan l-aspett ta' neutralità li huwa suġġerut naħseb anka minn ċertu jiġri naħseb anka il-ġenituri din għandhom influenza fuq iż-żgħażagħ ngħidu hekk, illi naħseb suġġeriment li kważi huwa universali għal ħafna ġenituri anka bil-biża li jekk ngħid xi ħaġa tista' trodli ħażin il qudiem huwa li għandek tkun neutrali. Però jiena dejjem qist illi in-neutralità fiha nfusha hija pożizzjoni. Jiġifieri jekk hemm xi ħaġa illi tippreokkupa lil cohort li inti tirrappreżenta jew li qed tappartjeni għalih. U inti ma titkellimx fuqha. Dak għalija ifisser li inti aċċettajta dik u dik hija pożizzjoni fiha nfusha. Jiena l-neutralità ma nemmenx fiha. Jiġifieri li inti tkun neutrali u tajt jien mhux ħanieħu pożizzjoni fuq xi ħaġa, in itself hija statement. Hija pożizzjoni li inti ħadd illi deċidejt li tibqa' ħalqek magħluq, li tibqa' sieket. Issa raġuni għal ħatta jista' jkun hemm diversi, però mhix neutrali daqs kemm qed taħseb. Il-ġenituri tiegħek x'għidulek? Ħanajdu hekk. Huma jiena ninkwiet tagħhom. Ġifieri u l-inkwiet tagħhom dejjem hu illi nista' nsib nies li jagħmlu li l-bsaten fir-rot il-qudiem minħabba li esprimejt xi opinjoni tiegħi. Jien qatt ma appartjenejt ruħi politikament, ġifieri, però sfortunatament in-nies meta jarawk titkellem kontra A, naturalment jaħsbuk li inti tappartjeni ma' B. Sfortunatament dik hija l-ideoloġija, dik hija l-kultura, jien ma sax nbiddel l-kultura, ġifieri minkejja li jiena nippronunzja li jien m'iniex politikament affiljat. Jekk in-nies isuk politikament affiljat. Ġifieri u dik hija naħseb dak huwa nkwitu għall-ġenituri li investew daqshekk fija fl-edukazzjoni biex inkun nista' nimraħ fl-opportunitajiet tiegħi. Biex il-biża tagħhom li għadha pitada insib il xi ħadd ma' wiċċi illi jinnegali l-opportunitajiet tiegħi minħabba l-fatt li jien ħadd pożizzjoni. Jiġifieri il-biża mhijiex nifhimha jiena dik il-biża. U jiddispjaċini għaliha. Hemm xi mod li timmitighom dawn l-ansjetajiet għall-ġenituri tiegħek meta jitkellmu? Le, jiena ngħid il-risposta tiegħi dejjem hi one u hawnhekk insib ġifieri li kważi minn flok nagħmel tajjeb l-argument inkompli nitfal ġebla naqa' fuq saqajja u r-risposta ma tkunx daqshekk pjaċevoli. Ngħid li din hija konsekwenza tal-valuri li rabbejtuni fihom. Ġifieri ma sax issa dduru u tgħidu li imma. Apparti minn hekk,
dejjem wieġeb illi għandi biżejjed konfidenza illi l-edukazzjoni illi jiena ħadd kapaċi nibni professjoni mingħajr pjaċiri ta' ħadd u mingħajr bżonn ta' ħadd. Jiġifieri jekk jiena nasal f'punt fejn għandi bżonn lil xi ħadd għal pjaċir biex nista' nasal x'imkien, jien ma nasal dak il-punt li għandi bżonn pjaċir minn xi ħadd. Irrid kollox nasal bil-ħila tiegħi u nemmen fil-ħila tiegħi li nasal fejn għandi nasal. Dik hija tweġiba tiegħi. Issa ħanajdu hekk. Tagħti komfort fis-sens tagħti komfort illi dejjem sibt is-support tal-familja, dejjem tawni support minn kollox finanzjarjament, ta' opportunitajiet u għal daqstant dak huwa il-komfort li hemm, imma il-fatt li tista' ssib lil xi ħadd li għax ma taqbilx li huwa xi ta' idea politika differenti minnek jagħmilek il-bsatem fir-roti, ma tax nista' nagħtihom komfort iktar minn hekk ħanajdu hekk. Interessanti ħafna kif artikolajta li biex għandek il-konfidenza li fl-aħħar mill-aħħar bej il-konfidenza li għandek u bej l-edukazzjoni li għandek u bej l-attitudni li għandek li inti tħoss li jekk qatt tiġi f'pożizzjoni fej biex tavvanza għandek bżonn tinoġob ma' xi ħadd, forsi ma dik mhix triq li inti tixtieq. Jien persuna sbukkat ħafna wkoll, ġifieri li għandi ngħidu ħansib xi mod kif ngħidu ġiek hemm opinjoni nieħu piċir nesprimiha. U persuna li minix komdu ġifieri li nobdi istruzzjoni jekk ma nkunx nemmen fiha. Ġifieri dejjem kienet di l-attitudni biex nobdi irrid nifhem għal qed nobdi. U naħseb anka kieku jien ma tkellimx jew m'għandix opinjoni personali, il-karattru tiegħi ma jħallinix illi biex nasal x'imkien ikolli nintoġob ma' xi ħadd. Ġifieri di l-kultura li rrid noġbok biex nieħu dak li ħaqni għalija hija għaljena ħafna. U jew hija xi forma ta' pride jew ma nafx ġifieri, imma jiena vera niddejjaq nitlob pereżempju, ġifieri ħanipprova nsib mod kif nagħmel xi ħaġa mingħajr ma nitolbok tagħmilha, ġifieri dak it-tip. U naħseb għal daqstant isu għalhekk jien ma tantx ikolli l-biża meta nitkellem jew meta nitkellem fil-pubbliku minħabba dal-karattru tiegħi. Imma ovvjament nifhem il-preokkupazzjonijiet tal-ġenituri li jibżaw bil-konsekwenzi ħżiena li jista' jkollok titkellem fil-pubbliku. Il-ġenituri tagħna trabew f'ġenerazzjoni differenti fej forsi kienet ħafna iktar prevalenti, speċ ta' kon nisma' ħafna iktar daw l-isterja ta' transfers vendikazzjoni, l-istat jiġi b'xi mod isir arma, il-funzjoni tal-istat isiru arma biex isiru daw tip ta' vendikazzjoni. Nimmaġina li għadhom isiru wkoll ta' ġifieri m'iniex qed neskludi li ma jsirux laqas. Ara li tiċċaħat minn opportunitajiet dik żgur tiġri spiex tal-lum il-ġurnata li l-istat jew il-gvern jażel li jiffavorixxi il-ċertu organizzazzjonijiet jew kumpaniji jew individwi għax huma ħafna iktar lesti jaġevolaw dik żgur ukoll. Però mbagħad fl-aħħar mill-aħħar biex ħena nsibni fl-istess dajta li qiegħed fiha inti. Ġifieri jekk jiena biex navvanza u nagħmel lira żejda jew biex kolli iktar inna f'pożizzjoni aħjar f'ħajti whatever, irrid nissagrifika il-prinċipji tiegħi jew is-self-esteem tiegħi mela mhux worth it. Biex il-self-esteem u l-prinċipi tiegħi huma ħafna iktar importanti minn kemm nagħmel flus. Mhux għax il-flus mhux importanti, imma jiena konfidenti li insib mezz kif ħanasal l-lan tiegħi mingħajr mal-prezz ikun is-self-worth tiegħi. Naħseb dak huwa pereżempju prinċipju ieħor, valur ieħor illi anka biex nerġgħu nduru fuq l-ewwel punt li semmejna, ir-reliġjon Kattolika Rumana titfa' fik, ġifieri li inti qabel il-flus hemm il-prinċipji tiegħek, hemm il-valuri, ma tistax
l-alla tiegħek m'għandhomx ikunu l-flus. Jiġifieri naħseb li minn hemm ukoll qatt ma jiena ċomoħħi u naħseb dan huwa privileġġ ukoll għax dejjem sibt sosten anke mill-familti, għandi familja li inħossni privileġġat jiena bħala persuna fis-sens li dejjem sibt li kelli bżonn. Jiġifieri jekk kelli bżonn immur privat, ommi u missieri ħarsu li għall-privat, jekk jiena sifirt enuni. Jiġifieri fl-edukazzjoni, għax l-edukazzjoni wkoll sa ċertu punt tiswa l-flus, dejjem kienu hemm. F'kollox jiġifieri. Jiġifieri bħala familja mhux qed ngħidlek money no problem ta' imma fis-sens li dejjem sibt li kelli bżonn u il-valur li iddaħal fiha kien illi qabel il-flus hemm il-prinċipji. U naħseb illi meta verament iżżomm dik quddiem għajnejk, mela inti tkun lest illi għal prinċipji tiegħek tajt jien ma jippurtanix jekk ma nieħux il-promotion, laqwa illi il-prinċip tiegħi ma nisottovalutawhomx. Jiġifieri naħseb illi dak il-prinċipju jista' jkun ukoll li sfortunatament illum qiegħed jintilef illi nħarsu lejn l-opportunitajiet bħala flus, mhux bħala mod ta' kif jiena ħanimraħ bħala persuna, ħankabbar li l-nifsi bħala persuna, kif nista' nagħti servizz, inħarsu lejh bħala mela ħajkolli paga iktar issa, mela ħajkolli dawn il-benefiċċji oħra issa. Jiġifieri qisu il-frażi Maltija li minix mejjed bil-ġuħ jiena. Dik hija l-frażi li dejjem smajt. U insomma quddiem għajnejja ħafna. Jiġifieri qatt ċomoħħi m'għandix isu biża' li nista' nitpoġġa f'pożizzjoni fej ħajkolli bżonn il xi ħadd għas-sosten ekonomiku tiegħi ħanajdu hekk. U sa partikolarment li għandek edukazzjoni li. Eżatti. U għalhekk insiba diffiċli meta nsib studenti universitarji illi jitkellmu miegħek u jgħidulek illi huma ma jixtiequx jitkellmu għax jibżaw illi l-opportunitajiet tagħhom fil-futur jiġu preġudikati għaliex qed turi li b'dik l-edukazzjoni li ħadd inti m'intix kapaċi timraħ għalik innifsek li tiddependi fuq xi ħadd ieħor xorta waħda. Il-punt tal-edukazzjoni huwa s-self-fulfillment tiegħek illi għandek din l-għodda biex tkun tista' tikkrea professjoni, biex tkun tista' tagħti servizz. Jiġifieri kważi l-istudent ikun qed jissottovaluta il-valur tal-edukazzjoni li jkun għaliex qiegħed jgħid li qed jiddependi fuq xi ħadd ieħor għas-sostenn ekonomiku tiegħu. Mela qabel ma nkomplu bil-konverzazzjoni tiegħi u ta' Andrew nixtieq nirringrazzja lill-kumpaniji li lilna jgħinuna biex nkun nistgħu nkomplu waslu dan il-proġett għalikom. Nirringrazzja allura lil Browns permezz tal-Gut Health, nirringrazzja l-ISS, grazzi l-Maple, Alberta, l-Garmin, Pinta Stretta, Pinta Pjaċir, personalfinancetool.com, nirringrazzja il-Business Labs minn fejn aħna noperaw, kif ukoll 9986-6425 huwa n-numru ta' Derek Meets. Inħeġġitkom ukoll tisieħbu magħna fuq il-Patreon, patreon.com/John Malija, jekk joġobkom dan il-kontenut li aħna nagħmlu u tixtiequ taraw iktar minnhom. Aħna nwedukom li l-appoġġ tagħkom insarfuh f'dejjem aktar impenn. Ara se nkomplu issa jien u Andrew Drago. Dik il-mentalità tal-patroċinju, il-biża forsi wkoll jista' tkun l-ansjetà illi tajt isma' jien għamilt da snin kollha neduka ruħi biex imbagħad noħroġ hemm barra fid-dinja u għax rejt opinjoni li taf tkun diversa jew ta' konfront mal-amministrazzjoni preżenti jista' jkun li nispiċċa imċaħħad minn opportunità speċi wara dak ix-xogħol kollu. Ġifieri ftit ukoll dik l-ansjetà tifhimha ukoll. Però wieħed irid jagħmel l-għażliet biex taf fl-aħħar mill-aħħar ma tistax kollok kollox fid-dinja. Isma', fi frar inti qed li l-impunità qatlet il-defni u issa dan il-gvern qed jistituzzjonalizza l-impunità. Kont qed titkellem dwar riforma tal-inkjesta maġisterjali. Li jiena nħoss għaddiet
il-pubbliku jisuneta li għaddiet u ħossu koll li ma tantx sar dibattitu healthy dwara, l-pubbliku ma tantx huwa informat ta' għal x'inhi essenzjalment id-differenza qabel ma saret ir-riforma għal issa li saret ir-riforma. Għalfejn għadt li il-gvern qed jistituzzjonalizza l-impunità. Mela, qiegħed jinstituzzjonalizza l-impunità il għaliex għodda kontra l-impunità kienet l-inkjesti maġisterjali mibdija mill-privat. Jiġifieri, matul l-aħħar snin rajna kif inkjesti mibdija mill-privat waslu għat-tfittxija tal-verità, waslu għal spjega ta' kif l-amministrazzjoni pubblika naqset lin-nies. Jew biex inkixfet korruzzjoni. Jew biex dak li ingħat mill-ġurnalisti fuq ċertu korruzzjoni instab ukoll issa minn maġistrat. Allora tikkonferma dak illi ikunu qalu mill-ġurnalisti, pereżempju. Jiġifieri rajna kif l-inkjesta maġisterjali hija għodda kontra il-korruzzjoni, kontra l-impunità. Mela biex l-udjenza tkun tista' segwi. Tista' tagħti eżempji espliċiti ta' meta saret. Il-Vitals, pereżempju, hija huwa każ klassiku ta' dan. U ċowe li inti minkejja għandek is-sentenza ċivili illi sabet illi kien hemm il-frodi fil-bejħ tal-isptarijiet. Però inti għandek il-rapportaġġ kollu tal-ġurnalisti li kixfu dal-iskandlu mill-bidu sal-aħħar li issa għandek inkjesta illi sabet dan kollu. Il-każ ċivili sab illi kien hemm frodi. Fl-appell ukoll sab li kien hemm frodi. U issa nippruvaw niddeterminaw il-frodi minn għamela. Il-frodi minn għamela. Ma tistax issir mill-baħdi, xaħat li tkun kommetta l-frodi u nippruvaw nsibu. Għoret, ma ġviri, u inti t-tispiega li kien hemm il-ġurnalisti li għamlu l-indaġni tagħhom u mbagħad infetħed l-inkjesta maġisterjali mill-pubbliku mill-pubbliku li hu mbagħad iddeterminaw l-inkjesta maġisterjali il-maġistrat iddeterminat li jisma' għaw biżejjed hawnhekk biex tressaq. Eżatti. Jiġifieri hija għodda, l-inkjesta maġisterjali hija għodda, kienet għodda li intużat mill-privat. Semmela, nikjarifikaw. L-inkjesti maġisterjali għadhom jeżistu llum, sempliċement il-privat ma jistax jiftaħhom. Il-politikanti qalu li jista' jiftaħhom kif inhi l-liġi llum ma jistax jiftaħhom. Għalfejn tikkontradixxi l-politiċi. Għaliex huma qalu illi daħlu sistema ta' responsabilizzazzjoni ta' kif wieħed privat ċittadin privat jiftaħ l-inkjesta maġisterjali. Però kif inhi l-liġi kważi huwa impossibbli. Tellaw ħajt tant kbir biex wieħed jaqbżu ċevole. Mhux ta' min. Iva, mela ħanasal għalija, ħanispjega però għala qabel huwa l-istituzzjonalizzazzjoni tal-impunità b'din ir-riforma. Għaliex mela għandek gvern illi ra illi l-privat qiegħed juża dawn l-inkjesti biex jiżvolġi il-verità, biex jiżvolġi l-impunità tal-amministrazzjoni pubblika, biex jiżvolġi l-korruzzjoni u waqqafhom. Għalhekk hija l-istituzzjonalizzazzjoni tal-impunità għaliex ra għodda taċ-ċittadin biex jiġġieled il-korruzzjoni u waqqafha. Issa, għaliex qed nikkontradixxi l-politiċi? Għaliex is-sistema kif kienet qabel kienet illi persuna jagħmel rapport quddiem il-maġistrat, il-persuni li jkun indika illi jkunu suspettati li kommettew dan ir-reat partikolari jiġu informati,
għandhom terminu sakemm jirrispondu lura u l-maġistrat jiddeċiedi wara li jkun semma l-partijiet jekk għandix tinfeta' inkjesta jew le. Dik kienet il-proċedura. Illum persuna ma jistax imur quddiem il-maġistrat direttament, irid imur quddiem il-pulizija. U jekk il-pulizija ma jagħmlu xejn wara 6 xhur, il-persuna mbagħad ikun jista' jmur quddiem il-qorti kriminali u ċewwa quddiem imħallef u jitlob biex jindaga għala ma jkun sar xejn. L-imħallef jista' jordna illi tinfetaħ inkjesta maġisterjali jew inkella biex il-pulizija terġa' tkompli tinvestiga jew liha kollox. Issa, x'inhi l-problema fiha din? L-ewwel nett illi il-punt kollu li jiena mort quddiem il-maġistrat u mhux għand il-pulizija huwa proprjament għax irrid il-maġistrat jinvestiga u mhux il-pulizija. F'tal-pajjiż għandna sistema ta' kif issir l-investigazzjoni tar-reat illi hija maqsuma fi tnejn. Għandek il-pulizija li tagħmel l-investigazzjoni fir-reati, però għandek sistema tal-inkjesti maġisterjali fejn maġistrat jissorvela l-investigazzjoni. U huwa mod ta' kif il-liġi tagħna toħloq is-separazzjoni tal-poteri fl-investigazzjoni tar-reat. Dik li ġiet deskritta anke mill-Ingliżi ġieri meta sabu s-sistema li għandna f'Malta bħala waħda ta' benefiċċju ta' kif issir l-investigazzjoni fir-reati f'Malta. Din is-separazzjoni tal-poteri fl-investigazzjoni tar-reat tneħħiet għaliex bażikament il-persuna privat irid imur qabel għand il-pulizija u biss jekk il-pulizija ma tagħmel xejn li mbagħad jistgħu morru quddiem il-qorti kriminali biex tinfetaħ l-inkjesta maġisterjali. Issa, kif kienet is-sistema qabel? Ukoll kważi kienet diffiċli għax trid tindika min huma l-persuni, trid tindika r-reati, illi hemm livell ta' prova li tiġġib li huwa prova minima għax inti qed titlob investigazzjoni mhux li tinstab ħtija, imma ma kienux ma kontx tmur quddiem il-maġistrat, ma kontx tagħmel rapport u l-maġistrat jaqbad u jiftaħ inkjesta maġisterjali ma kienx xi ħaġa li tfaqqas u bajk u ssir. Waħda mill-affarijiet li ġeneralment tiġi proposta meta bħala kritika għal kif kienet is-sistema jgħidulek hija ma reċentament kellek il-Jason Azzopardi li fetaħ prova jiftaħ inkjesta maġisterjali fuq Clint u kien hemm ukoll xi nies oħrajn li prova jiftaħ inkjesta maġisterjali u l-maġistrat iddeċida li ma jiftaħx. U għalkemm spiex ta' ħafna drabi din tiġi proposta bħala kritika li daw hekk sar abbuż. Spiex ta' jiena l-oppost nara. Jiena nara illi jekk ma fetħux. Kellek sistema li diġà hija restringenti. Eżatt. Kellek sistema li id-deċiżjoni jekk tinfetaħx inkjesta maġisterjali jew le kienet tal-maġistrat partikolari. Qudiem jiġi l-każ, jiġifieri il-punt kollu huwa illi apparti mill-fatt li issa titmur quddiem il-pulizija qabel ma tkun tista' ikollok il-potenzjal li tinfetaħ inkjesta minn maġistrat, għandek din is-sistema fejn jekk il-pulizija jiddeċiedu illi ma hemmx lok iktar ta' investigazzjoni, jieħdu deċiżjoni illi kollox jaqaf hemmhekk. Dik id-deċiżjoni tiġi trasmessa lill-Avukat Ġenerali u l-Avukat Ġenerali jista' jagħmel żewġ affarijiet. Jista' jew jaqbel, ħanibda mill-ewwel opzjoni, jista' jgħid illi l-pulizija m'għandhomx raġun u għandhom ikomplu jinvestigaw. Jekk l-Avukat Ġenerali jgħidlek il-pulizija tkompli tinvestiga. U għali għaddu dawk is-6 xhur tista' tmur quddiem il-qorti kriminali u titlob biex tinfetaħ l-inkjesta maġisterjali. Jekk l-Avukat Ġenerali però jaqbel ma' deċiżjoni tal-pulizija illi ma hemmx lok għal iktar investigazzjoni, joħroġ deċiżjoni illi ma hemmx lok għal iktar investigazzjoni u kollox jaqaf hemmhekk. U inti ma sax tmur quddiem il-qorti kriminali u titlob li tinfetaħ inkjesta maġisterjali, jiġifieri jekk il-pulizija li hija entità governattiva fl-aħħar mill-aħħar tiddeċiedi illi ma hemmx lok għall-inkjesta m'hemmx lok għall-investigazzjoni kriminali u l-Avukat Ġenerali taqbel jew jaqbel ma' dik id-deċiżjoni jistgħu jgħaddu mhux 6 xhur
għax inti ma sax titlob li ssir inkjesta maġisterjali. L-unika rimedju li jkollu ċittadin privat f'dik iċ-ċirkustanza huwa, niskuża ruħi jekk forsi qed nintilef fil-proċeduri legali, però din hija s-sistema kif ġiet adoperata issa, illi tmur qudiem il-qorti ċivili issa, laqqas jiġri qorti kriminali, tmur qudiem qorti ċivili u tissindika dik il-qorti tistaqsi jekk xi deċiżjoni tal-Avukat Ġenerali li ma ssirx investigazzjoni fuq reat hija waħda valida jew le. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Pero min jista' jmur biex jitlob dik id-deċiżjoni bil-qorti ċivili? Iċ-ċittadin privat illi jkun talab biex tinfeta inkjesta maġisterjali. Però hemm għalfej qed nistaqsi għax ma nafx sewwa. Però hemm għalfej inti tkun xaħat li ġarrab, tkun vittma? Din hija problema oħra. Biex mur qudiem il-qorti ċivili qed insaqsik. Dik hija problema oħra. Għaliex minkejja illi ma hemmx status li xi ħadd għandu jkollu biex jirrapporta reat, u ċewwe kull persuna jista' jirrapporta reat, kull persuna jista' jitlob inkjesta maġisterjali anke jekk mhuwiex personalment affettwat minn reat. U għalhekk pereżempju kellek l-Għada Repubblika li titlob inkjesti maġisterjali. Kellek l-Avukat Dr. Jason Azzopardi li jitlob inkjesti maġisterjali. Ir-reati li kienet jilmenta fuqhom jew l-Repubblika tilmenta fuqhom ma jaffettwawhomx personalment. Jaffettwaw però il-ħsieb tagħhom, il-filosofija tagħhom, però għandhom kull dritt jitolbu inkjesta fuqhom, dawk għandhom kull dritt jirrapportaw dawk ir-reati minkejja li mhumiex il-vittmi diretti ta' dawk ir-reati. Però issa biex tmur qudiem il-qorti ċivili u titlob biex il-qorti taraf jekk dik id-deċiżjoni tal-Avukat Ġenerali li ssir investigazzjoni jew le hija waħda legali jew le, titturi li inti il-vittma dirett. U għal daqstant, daw laqdiet qegħdin f'pożizzjoni preġudikata ħafna li minkejja li jistgħu jitolbu biex tinfeta inkjesta jew jistgħu jirrapportaw reat, ma jistgħux wisq anqas imbagħad meta naslu għassijunno, meta l-Avukat Ġenerali ma taqbilx illi għandha ssir inkjesta, illi jilmentaw mill-istess deċiżjoni tal-Avukat Ġenerali. Din hija problema li taffettwa mhux biss din iċ-ċirkustanza li qed ngħidu aħna bħalissa, taffettwa l-azzjonijiet kollha mibdija minn organizzazzjonijiet volontarji. Din hija problema tas-sistema legali tagħna, is-sistema Maltija, passjonat ħafna fuqha. Id-dottrina hija magħrufa dik tal-interess ġuridiku illi huwa requirement legali biex min iressa kkawża irid juri li għandu interess personali dirett u attwali u sfortunatament meta NGO tressaq kawża u tistqar illi ċertu azzjoni tal-gvern pereżempju hija legali, l-ewwel mistoqsija li tqum hija jekk dik l-NGO għandha interess ġuridiku li hija jekk hix personalment affettwata minn dik id-deċiżjoni. U r-risposta sfortunatament f'ħafna minn daw il-kawżi tkun illi le. U meta r-risposta tkun le li ċewwe m'għandix interess personali fil-kawża, għandha interess rappreżentattiv, il-kawża ma sax tiġi proposta. U ċ-ċirkustanza hija perikoluża ħafna għaliex bażikament qed tgħid illi f'ċertu deċiżjonijiet li jaffettwaw lil kulħadd b'mod indaqs. Jiġifieri ma jaffettwawx il-persuna b'mod personali. Jaffettwaw kulħadd b'mod indaqs. Li ħadd ma jista' jġib kawża biex jissindika il-validità ta' dak li jkun qed jiġi impunat. U għandik eżempju fejn pereżempju diġrat. Mingħajr ma nidħol fil-mertu tal-kwistjoni, kellek pereżempju l-Life Network Foundation illi kienu fetħu kawża fuq ċertu bejħ ta' morning after pill. Illi dawn kienu qed iqisu illi hija waħda abortiva. U li għal daqstant kienu qegħdin jitolbu l-qorti tiddikjara li l-bejħ ta' din il-speċi ta' morning after pill huwa wieħed illegali. Issa, inoltre jekk kellhomx raġun legalment jew le, jew jekk taqbilx magħhom legalment jew le,
dawn ħasbu illi l-beħ ta' il-morning after pill kien wieħed illegali u fetħu kawża. U l-qorti wara illi semat il-kawża sabet illi ma setawx jiftħu din il-kawża għax id-deċiżjoni jekk il-morning after pill tinbieħ jew le ma kienx waħda li taffettwa lill-NGO, il-Life Network Foundation, b'mod dirett personali u attwali u għal daqstant ma setawx jiftħu l-kawża. Issa, il-mistoqsija loġika u hekk għandha tqum. Min allura għandu interess biex jiftaħ il-kawża? L-om li tkun ħatiħu l-morning after pill? Il-raġel li forsi jiskopri li il-persuna, il-partner tiegħu tuża morning after pill laqqas. Ħadd f'din iċ-ċirkustanza kważi m'għandu interess jissindika jekk xil-bejħ ta' din il-pillola hija waħda legali jew le. Allura naslu f'sitwazzjoni li jekk aħna ikonna nippreżumu li l-bejħ ta' din il-pillola huwa illegali, tibqa' legali għaliex ħadd ma jista' jmur l-qorti u jottieni rimedju għaliha. La ħadd m'għandu interess personali u dirett. Ġdinja problema għalija kostituzzjonali enormi fil-pajis tagħna. Kif tiġi rimedjata? Intervent leġislattivu. U l-imsura jieħu? Illi f'daw l-istanzi ta' kawżi dak li ngħidulhom ta' sħari ġudizzjarju u ta' kawżi kostituzzjonali noħolqu test kriterju ta' interess ġuridiku li jippermetti lill-NGOs u għaqdiet volontarji biex ikunu jistgħu jġibu dawn l-azzjonijiet il-qoddim. Din kienet proposta li l-INSL għamlet diversi drabi. NGOs li kollhom isu fl-isfera tal-interess tagħhom jew f'dak li kampanjaw għalih, speċjali inti tista' tiddetermina li jaqgħu f'dak li inti attiv dwaru. Eżatt, li inti l-interess biex persuna jiftaħ kawża m'għandux għalfejn jkun wieħed personali bil-fors, jista' jkun wieħed rappreżentattiv. Issa x'inhu l-punt ta' din id-dottrina li fl-aħħar mill-aħħar hija dottrina ġudizzjarja. Ġiet kreata mill-qorti. Ma hemm l-ebda liġi li tiktibha din hija dottrina ġudizzjarja, regolarizzata mill-qorti. Li aħna li konna naħsbu aħna bħala tasson tal-liġi u ktibna kemm il-darba illi għandha tinbidel, jiġifieri. Bħal dik tinbidilha. Jekk mhux hija ġurisprudenza, jiġifieri huma l-rati illi ħarġu b'din id-dottrina hija fondata bil-liġi ta' ġifieri, interpretazzjoni tal-liġi, imma hija interpretazzjoni ġudizzjarja. Sewa. Tista' tinbidel għada. Jista' jkollok. Ma min jiddeċiedi, jekk hija interpretazzjoni tal-liġi u hija imnisla mill-ħsieb tal-ġudikanti essenzjalment, u iżda qed tiddeskrivi l-ġudikanti b'mod kollettiv. Kif tinbidel il-ħsieb kollettiv tal-ġudikanti, kif jinbidel u kif jiġi kristallizzat? Ħanajdek, b'argumenti legali magħmula l-qorti. Sewa. Ġifieri jkun hemm argumenti li jintlaqgħu forsi minn xi mħalfin jew minn xi ġudikanti minn xi sentenzi tal-qorti. Imma jekk inħoloq dak il-preċedent, jekk ngħidu ikun hemm imħallef li aħna ma m'għandniex il-liġi ta' preċedent, ġifieri. Għalhekk ġifieri kull darba titterġa' tagħmilha. Tiġi tagħmilha. Għalhekk aħna nemmnu illi għandu jkun hemm intervent leġislattiv. Ħantik eżempju fejn diġà għandna dan it-tip ta' kriterju fuq l-NGOs, dawn fejn jitlu azzjonijiet ambjentali. Hemm l-Arouse Convention illi tagħti dritt lill-NGOs fuq lill-environmental NGOs li fuq kwistjonijiet ambjentali ikollhom aċċess għal qorti. U ċoe li l-NGOs fuq materji ta' ambjent il-kriterju tal-interess ġuridiku li jridu ikunu personalment affettwati ma japplikax. U ġew proposti diversi azzjonijiet minn NGOs fuq l-ambjent ta' suċċess. Ġiri kellek per eżempju Ramblers illi sabu li fetħu kawża u sabu l-konċessjoni tal-art tal-miżib kienet waħda legali. Li hemmhekk l-interess ġuridiku ma setax jiġi propost minħabba dil-konvenzjoni u minħabba liġijiet oħra tal-Unjoni Ewropea illi ġew trasposti fil-liġijiet Maltija. U għaldaqstant environmental NGOs fuq materji ta' ambjent jistgħu jiftħu kawża. M'hemm xejn waqqafhom, m'hemmx dan it-test illi jwaqqafhom, imma xemm il-liġi li qed tgħidlek li dawn għandhom interess li dawn jistgħu jiftu kawża.
F'affarijiet oħra ma hemmx. Hija tema dejqa, ma hija speċjali. Eżatti, fuq l-ambjent biss. Importanti u għalla ħares ma kienitxi, għalla ħares ma kienitxi, għax kieku. Ma l-prinċipju mhux hekk. Il-prinċipju mhux hekk, imma l-prinċipju ġudizzjarju bħalissa mhux hekk. Jiġifieri fuq NGOs li forsi jiġġieldu l-korruzzjoni ma jistax jigwadanjaw minn dan l-istess kriterju u għalhekk aħna nemnu, m'għandix parti mill-lajn s-sella imma jiena nemmen illi huwa intervent leġislattiv illi jista' jsolvi din il-lakuna, din il-loophole li għandna bħalissa fil-liġi. Li hemm bżonn li jsir. Li hemm bżonn imma żgur li l-attitudni bħalissa hija waħda kontrija. Għaliex l-attivizmu ġudizzjarju minkejja li fis-snin riċenti kiber ħafna f'Malta. Għalfejn tajda dik il-ħaġa. Kiber, namely, one minħabba daw l-environmental NGOs din l-art helwa, Ramblers, graffiti, illi jiftħu dawn il-kawzi ambientali. Mbagħad għandek Repubblika ukoll li fil-qorti tagħmel assedju fuq il-korruzzjoni, per eżempju. Però sfortunatament l-istess test illi japplika għall-NGOs ambientali ma japplikax għall-NGOs li qed jiġġieldu kawżi oħrajn. Palma ma applikax għal Life Network Foundation, per eżempju. Taqbel jom ma taqbilx ma l-kawza tagħhom, jiġifieri. Il-prinċipju li jgħod li inti jista' jkollok ċirkustanza li għax deċiżjoni taffettwa lil kulħadd b'mod indaqs, mela ħadd ma jista' jiġġieled dik id-deċiżjoni. Dak il-prinċipju huwa inkwetanti kostituzzjonalment għaliex għandek deċiżjonijiet li huma potenzjalment illegali li ħajrenjaw b'impunità. Mela ovvjament kieku dan it-test li inti proponi inti jiġi fis-seħħ se jagħti ħafna iktar seta' l-NGOs u l-organizzazzjoni. U liġi propost diġà. Jiġifieri meta konna fl-adozzjoni tal-liġi aħna konna milna. Però m'hemmx inċentiv għaliha fis-sens li min jilleġisla jippreferi biex hija ħaġa kważi hija rraġunata, mhux qed ngħidlek tajjeb jew ħażin, imma hija kważi ħaġa rraġunata li jiena kemm jista' jkun inżomm irridni f'idejja, inżomm il-jeddijiet għalija. U dan huwa il-konflitt u il-reżistenzi li jissib bejn il-qafas tal-ġudikatura u l-qafas ġudizzjarju ma dik tal-amministrazzjoni pubblika illi ovvjament l-amministrazzjoni pubblika tippreferi li kollha inqas tħarriġ mill-qorti. Ħadd ma jieħu pjaċir li d-deċiżjonijiet tiegħu jiġu ddikjarati bħala legali, bħala invalidi u bħala nulli. Jiġifieri ovvjament m'hemm xejn ta' benefiċċju għall-gvern illi l-qorti tibda tissindika iktar fuq id-deċiżjonijiet li jagħtieħu. Però fuq dal-punt l-adozzjoni tal-liġi u wieħed mill-iktar punti ta' sodisfazzjon għalija fit-terminu tiegħi bħala preżent tal-adozzjoni tal-liġi. Konna għamilna bozz ta' liġi fuq dan il-qasam tal-liġi illi illum jinsab preżentat bħala Private Members Bill fil-Parlament. Konna provajna naturalment nikkomunikaw mal-Ministru tal-Ġustizzja konċernat, però ma tantx wasalna, ma kienx hemm diskussjoni in effett ġifieri, però l-oppożizzjoni kienet qablet magħna fuq dan il-punt. Ma kienx hemm diskussjoni għax taqas mill-li weġibkom jiġifieri inti kont batlu xi numru ta' emails. Iva. Konna provajna kemm il-darba biex niddiskutu l-materja u kont naf personalment illi l-Prim Ministru ma kienx jaqbel mal-abbozz ta' liġi. Jiġifieri jiena niftakar insejt fl-im okkażjoni kienet għax dak konna ippubblikajna ktieb aħna wkoll li kellek l-abbozz ta' liġi u kitba tispjega dan l-abbozz li aħna konna għamilna u niġġustifikaw għala bżonn li tinbidel din il-liġi. U kont għaddejt kopja ta' dal-ktieb lill-Prim Ministru ġifieri
U kontat l-wedni illi ħataqraħ dan, speċta, kun għalli mela. U niftakar kien ġi l-Prim Ministru fil-Freshers Week tal-Università, u da kien jistaqsejtu jinisma, rajtu, iktib, u kien uġibni ġvi, kien għalli li ma jaqbilx mal-abbozz tal-liġi. Raġuni sew għala ma jaqbilx għatma jena tajt, ġviri, jew għatma ġid diskussa, niftakar kien għal xaġa li vera baqat pressata f'moħħi, illi ħaseb li l-abbozz tal-liġi tagħna qed jagħti saħħa wiż kbira lill-ġudikatura. Ma nafx jekk nistax nisvela ħajja u l-edijek ħankun suġġetta għal xi libel, imma niftakar ċert jgħid li illi meta il-ġudikanti jiddeċiedu joħorġu għall-politika mbagħad nerġgħu nitkellmu ċaġa fuq din il-linja, ġi ma kien qabel assolutament xejn mal-abbozz tal-liġi, però qatt ma tagħna lok biex niddiskutu ġifieri. Għalfej son. Forsi hemm xi idiosinkrazija naħseb li jiena ma qabbax. Mela, fit-teżi tiegħu għalfejn dan l-abbozz tal-liġi jagħti iktar seta' lill-ġudikant. Mela, Question 1. Question 1.1. Tajjeb li tistaqsija, għax propjament huwa nuqqas tarfien ta' x'inhu l-istħarri ġudizzjarju, ġifieri dik l-istitut tal-liġi li aħna ktibna fuqha illi tagħti s-saħħa lill-qorti biex tannulla deċiżjonijiet tal-gvern. Dak huwa l-abbozz tal-liġi tagħna. Issa aħna konna qegħdin inwessaw il-bibien biex iktar persuni, NGOs, ikunu jistgħu jiftħu daw it-tip ta' kawżi biex jannullaw deċiżjonijiet tal-gvern. U naħseb illi illi aħna tant kemm qed niftħu l-bibien beraħ illi issa kull deċiżjoni tal-gvern ħadd tiġi annullata mill-qorti. Xejn minn dan, affatti xejn minn dan. Aħna l-unika ħaġa konna qed nipproponu huwa li naslu għal ħafna iktar skrutinju. Le, konna ħaniftħu porzjoni. Biex in-nies jifhmu għax ovvjament dan qed nitkellmu dwar huwa tekniku teoretiku, però biex naħseb biex wieħed huwa prattiku, ġifieri nistgħu nkunu prattiċi, biex nkunu prattiċi. Nerġgħu naqbdu l-eżempju tal-morning after pill. Per eżempju. Mela, bil-sitwazzjoni tal-morning after pill, bl-abbozz li għamiltu intom, il-Life Network seta' tmur qudiem il-ġudikant, qudiem l-imħallef, u saqsi jisma' din hija illegali jew le. Eżatti. Issa. U l-imħallef ma jistax jgħidlek le minix nwieġeb dil-mistoqsija għax int m'għandekx interess fil-kawża. Kien jgħidlek isma' dirett din il-pillola hija legali, m'hemm xejn ħażin fiha. Sewa, jew illegali. Jew li hija illegali. U mbagħad għandek trid tappell quddiem qorti tal-appell. Jiġifieri aħna l-idea tagħna hija li inti għandek tiddeċiedi abbażi tal-legaltà sostantiva tal-materja li ġiet quddiem l-imħallef, mhux fuq bażi proċedurali illi huwa tant astrat. Bażikament il-gvern ma jridx jiġi skrutinizzat. Ma jridx jiġi naturalment huwa feeling naturali li l-gvern ma jkunx jixtieq jiġi skrutinizzat. Però huwa prinċipju demokratiku fundamentali li l-gvern ikun skrutinizzat. Kemm il-Parlament kif ukoll iżda mill-qorti li l-qorti hija l-aħħar kelma tal-legaltà. Ġifieri, fiċ-ċirkustanza legali li qegħdin fiha bħalissa, jekk il-morning after pill, għal grazzi tal-argument mhux qed ngħid li hija legali, probably infunditus ma naqbilx mal-Life Network, imma ejja ngħidu għal grazzi tal-argument hija tassew illegali, bħalissa għandna il-bejħ ta' il-morning after pill li qed tinbih b'mod illegali. Għaliex ma is-soċjetà m'għandix ikollha l-assigurazzjoni illi l-mistoqsijiet fuq il-legaltà tal-azzjonijiet tal-gvern jiġu mwieġba fuq jekk mhix legali jew le. Iżda minħabba dan il-punt proċedurali jaqa' l-każ. Lilem mill-antipatija tal-gvern li jħoss lej il-possibilità li jiġi skrutinizzat. Meta niġu mbagħad biex nistaqsu il-ġid komuni. Jekk nistaqbel nagħmel punt ukoll. L-oppożizzjoni qabel ma dal-abbozz tal-liġi u kien hemm nies mill-eżekuttiv niftakar ġifieri kienet diskussjoni speċi ta' isma' aħna tnersqu lejn l-oppożizzjoni issa mhux jisna naffiljaw ruħna. It-tweġiba tagħna kienet din. Jekk xi darba jinbidel il-gvern, nimmaġina li idejh ikunu marbutin
biex din is-sitwazzjoni jemendaħħa. Allora dak huwa punt pożittiv għalija jiena. Sewa. Għaffini tal-ġid komuni. Biex nifhem l-argument tiegħek illi għadek kif għamil tal-ġid komuni għax jekk din hija legali tajb li s-soċjetà tkun taf. Understood. Però xi problemi toħloq din l-idea tiegħek? Dan l-abbozz. L-abbozz tal-liġi li proponina. Għal-ġid komuni, ġifieri nistgħu niġu Naqra bajjes ta' ngħidek għax kont involut intrinsikament fl-abbozz tiegħu. Qed titolbu imma tagħmel l-argument kontra. Eżatt, ħanamel autokritika ngħidlek. Li jista' jkun hemm ħażin huwa li ikollok min jiftaħ kawżi li jkunu frivoli illi jagħtu l-inċertezza lill-amministrazzjoni pubblika. Ġi inti għandek bżonn amministrazzjoni pubblika li hija effettiva u tagħmel dak billi jekk hemm deċiżjoni li għandha bżonn tittieħed. Jekk inti għandek persuni li forsi qegħdin jissindikaw deċiżjonijiet sempliċement biex jiddisturbaw l-amministrazzjoni pubblika, dak huwa ħażin. Però mhux argument li jreġġi u hija sitwazzjoni li hija iktar biża' akademika minn waħda prattika għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett illi diġà hemm rimedji fuq min jiftaħ kawżi frivoli. Jiġifieri l-qorti għandha kullijiet illi twafqek milli tippreżenta kawża frivola. Fil-limiti ta' xinu smieħ xira u ta' xinu smieħ ġust, ġifieri, però diġà hemm rimedji. Però l-kontraargument dejjem jibqa' illi għal din il-biża għandna naċċettaw li jkollna sitwazzjoni fejn deċiżjonijiet tal-gvern li jkunu illegali ma jistgħux jiġu sindikati mill-qorti għax għalija dik hija letteralment id-downfall tas-stat ta' dritt mingħajr għalija jien dan huwa deficit vera qawwi tas-stat ta' dritt f'Malta għaliex għandna dal-porzjon ta' deċiżjonijiet tal-gvern illi ma nistax immur l-qorti u nitlob il-qorti tgħidlek mhux legali jew le. U jekk il-qorti hija l-aħħar bastjun tal-legalità, mela m'għandniex stat ta' dritt f'dawn iċ-ċirkustanzi. Mela, nixtieq wesa daqsxejn il-konverzazzjoni. Nistaqsik kemm għandek żmien? Iva. Fakkarni. Intu twelidt fl-2002. Jgħatini mistija. 23 sena. 23 sena. U il-futur tiegħek kif timmaġina għamen inti? Tipo mara tfal, il-familja u. Qed fittixhom ġifieri fil-ħajja. Familja, post tax-xogħol. U Malta. Malta, iva Malta, ma nimmaġinanix post ieħor. Sifirt ħafna, jiġbun kulturi differenti, però dejjem Malta rajtni. U anke wara li sifirt qatt ma ħassejt illi nimmaġinani li ngħix ximkien oltre minn Malta ġieri, marbut ħafna. Għax ovvjament hemm il-tema prevalenti ta' ħafna żgħażagħ li jgħidu nitlaq minn Malta, mmur insib il-milja ta' ħajti band oħra, però għalik mhijiex hekk. Allura kif timmaġina Malta li ħaġġib it-tfal tiegħek fiha? Kif timmaġina? Ħanajdu hekk. Nimmaġina kif inhi llum. Ġifieri l-affarijiet li jiena nillamenta dwarha fuqhom bħalissa nimmaġinhom li inqis illi snapshot ta' Malta bħalissa li jiena ħanrabbi l-familja tiegħi fil-preokkupazzjonijiet li għandi diġà bħalissa. Ġifieri hija deċiżjoni konxja illi jekk jiena s-sitwazzjoni tal-ambjent qed iddejjaqni li it-tfal tiegħi ħajtilgħu f'din is-sitwazzjoni. Jekk jien preokkupat li għadha pitada 50 snin oħra, is-sitwazzjoni ħad kompli tiddeterjora li ħajkun iktar diffiċli biex takkwista proprjetà, illi l-arja tagħna ħad kompli tiżjien, hija sitwazzjoni li jiena qed naċċetta illi il-familja tiegħi ħad tikber fiha. Jiġifieri hemm dik ir-realtà. Però xorta kif taqbattajt ottimist illi dal-pajis għandu l-kapaċità li fuq daw il-preokkupazzjoni li jiena għandi ser isib soluzzjoni għalihom. Fejn isibhom? Irid isibhom bil-fors f'nies illi ta' integrità illi huma lesti jsolvu daw il-problemi.
Issa minkejja illi l-ottika tiegħi fuq daw il-problemi għali mhumiex ħajissolvew jew li ma jistgħux jissolvew billi tfaqqasu bajk li jrid ikollok nies illi huma lesti jaċċettawhom bħala problemi għax fuq ċertu affarijiet laqas biss qed naqblu li huma problemi. Però huma problemi illi il-pajjiż qiegħed jaffaċċja u jrid isib in-nies biex jaffaċċjahom. Li però ma titfanix f'pożizzjoni li ngħid li ma rridx inrabbi familja f'Malta jew ma rridx li l-ħajja tiegħi timraħ iktar f'Malta minħabba dawn il-preokkupazzjonijiet. Anzi kważi t-tieni iktar fuel, iktar raġuni għala rrid speċi ta' nibqa'. Minix persona li rrid naħrab mill-problema, speċi ta' rrid li fl-erja fej naħdem jiena, fl-erja fejn jiena nqatta ħajti, nikkontribwixxi mill-aħjar li nista' lejn dawk il-problemi li jiena nara. Dik hija il-filosofija tiegħi ħanajdu hekk fuq Jinteressani ħafna nkun naf, bħala bniedem ovvjament żagħżugħ ovvjament intelligenti. Lim tara l-iktar problemi li huma fundamentali? Naħseb illi l-ikbar problema hija l-korruzzjoni. U hija l-korruzzjoni il għaliex l-ambjent. Naħseb illi ħafna żgħażagħ huma preokkupati mainly mill-ambjent. L-ambjent u l-korruzzjoni jew id-deġenerazzjoni tal-ambjent u l-korruzzjoni huma intrinsikament maquda ma' xulxin. Jiġifieri, il-nuqqas ta' ħarsin tal-ambjent tagħna huwa konsekwenza tal-korruzzjoni. Iddur kif iddur fuq is-sitwazzjoni, hemm ċertu element ta' sleaze, ta' konflitt ta' interess, ta' korruzzjoni illi qed iwassal biex id-deċiżjonijiet politiċi li għandhom bżonn isiru għas-salvagwardjar tal-ambjent mhumiex qed jittieħdu. Jiġifieri meta aħna ngħidu li jridu nsolvu il-problemi ambjentali tagħna, irridu qabel xejn nindirizzaw għaliex dawk id-deċiżjonijiet li qed iwasslu għal regress fl-ambjent tagħna qegħdin jittieħdu. U naħseb illi ir-raġuni hija l-korruzzjoni. Mela ħana tolbok tis-sostanzja. Iva, ħan is-sostanzja. Mela. Per eżempju, il-kelma korruzzjoni qed nifhem biha mhux bribery biss. Qed nifhem biha fis-sens ġenerali ta' conflict of interest, sleaze, interessi personali, wide corruption mhux bribery biss. Però f'ċirkustanza fejn inti għandek qorti li tiddikjara l-iżvilupp partikolari huwa illegali. Tiddikjara illi l-proċess tal-ippjanar illi ta' permess kien illegali. U l-istess awtorità minkejja din is-sentenza tal-qorti tissanzjona dak l-iżvilupp. Jiġifieri għandek sitwazzjoni fej l-istituzzjonijiet tal-pajjiż, l-istituzzjoni tal-qorti qed tgħidlek illi dak l-iżvilupp huwa legali. Imma l-awtorità tal-ippjanar qed tissanzjona dak l-iżvilupp. Ġifieri Armenja għal barra l-qorti. Jiġifieri kif nistgħu niġġieldu id-distruzzjoni tal-ambjent meta l-istess awtorità tal-ippjanar mhijiex qed tosserva d-deċiżjoni tal-qorti. Mhijiex qed tosserva l-liġi. U għalhekk dan l-abbozz tiegħek huwa daqshekk. Issa l-abbozz tiegħi qed ngħidlu tiegħi, l-abbozz ta' adozzjoni tal-liġi. L-abbozz ta' adozzjoni tal-liġi ma mhux qed jindirizza din il-problema partikolari għaliex illum il-ġurnata diġà l-NGOs jistgħu jmorru l-qorti. Ġi aħna din f'sitwazzjoni fejn anke meta l-NGOs jistgħu jmorru l-qorti, l-awtorità pubblika xorta mhix qed tosserva d-deċiżjonijiet tal-qorti. Le, imma issa li hija qar. Is-sitwazzjoni f'dik ċirkustanza hija qar miċ-ċirkustanzi li tkellimt fuqhom qabel li għandek sitwazzjoni fejn l-NGO ma tistax tmur l-qorti, hawnhekk għandek NGOs illi marru l-qorti. Ħadu r-raġun. Qalu li dak li żviluppu għal legali. Il-qorti ddikjarat li dak li żviluppu għal legali.
U l-Planning Authority is-sanzjonat qalet li dak l-iżvilupp jgħaddi minkejja li d-deċiżjoni tal-qorti qalet li huwa legali. Mela, żewġ mistoqsijiet, bliema raġunament il-Planning Authority tisħaq li okay. Question 2. Ma laqas biss għandu jkun hemm konsiderazzjoni jekk qorti qaltlek li huwa illegali, huwa legali. U r-rimedju issa x'inhu? X'jiġifieri? Ġifieri la darba il-PA sanzjonat. Iċ-ċittadin, x'rimedju għandu fuq dak is-sanzjoni? Ħateġa tmur l-qorti hu? Titterġa' tmur l-qorti. Ma x'rimedju ieħor għandek? M'għandek xejn, jiġi għandek totalment l-inadempjenza tal-awtorità illi ġittaw tqum mid-deċiżjoni ġudizzjarja. Il-kollass tas-Santa ta' dritt tal-hija dan huwa riflessjoni tal-kollass tas-Santa ta' dritt. Li inti għandek l-aħħar kelma tal-liġi li tagħtiha l-qorti, il-qorti tal-appell. Illi l-awtorità pubblika edha taffeċ u tarmija ċolbin. Għalhekk qed ngħidlek jiena il-problema tal-korruzzjoni u tal-ambjent huma relatati ma' xulxin. Għandek dal-aspett li semmejt. Però għandek l-awtorità ma hekk qed poġġi, skużani għax issa qed nisma' artikolata jekk l-affarijiet biex u allura qed nipproċessa. Jiġri hawnhekk f'dan il-punt qed ngħidu li l-awtorità għamlet lilha infisha iktar roli għamel liġi. Ekku. Il-time stock ta' Andre Kallus u tal-iżviluppatur Joseph Portelli tirrifletti ħafna dan l-insenjament. Nawgura li l-Andre Kallus għax ħareġ vera artikola l-argument u artikola situazzjoni b'mod vera tajjeb u vera ħadd pjaċir nisimgħu. Turi wkoll l-attitudni tal-iżviluppaturi kif inhi ġifieri illi sabu l-Planning Authority tant kemm taġevolhom kważi illi jisu dritt kweżit għalihom li issa required right għalihom illi la tatulhom il-Planning Authority ħadd ma jista' joħodulhom meta fil-verità hija l-qorti li tiddeċiedi jekk dak il-permess huwa legali jew le. Dan huwa aspett ta' kif il-korruzzjoni influenza jew tinfluenza id-distruzzjoni ambientali fil-pajjiż tagħna, imma mbagħad għandek aspetti ieħor politiku. Jiġifieri il-mistoqsija għandha tkun fl-aspett li qed naraw illi l-ambjent qed jiddiġenera ruħu b'mod daqstant qawwi. Il-politiċi għandhom l-istess għajnejn bħalma għandna jiena u inti. Naħseb jiena anke b'mod viżwali tinduna illi 50 snin l-ambjent u l-protezzjoni tal-ambjent, mhux il-protezzjoni tal-ambjent, illi kien hemm diġenerizzazzjoni anke fl-arja, fl-ottika tal-landscapes tagħna, l-estetika tagħna. Ma tistax iddur mal-lewża u ma fatti taraħħom. Għandhom l-istess għajnejn bħalna. Għalax qed iwaqqafhom milli jaġixxu fuq din il-problema. Dik hija l-mistoqsija, u jekk il-mistoqsija ma tistax tiġi mwieġba b'raġuni, mela hemm xi ħaġa ħażina. Dik hija l-interpretazzjoni tiegħi fuq is-sitwazzjoni. Raġuni hija ekonomika l-essoltu. Hija ekonomika, il-Prim Ministru jagħti wkoll raġuni legali li ma naqbel xejn magħha jiena. Jgħidlek illi l-liġijiet tal-ippjanar ma jistax ibiddilhom, il-planning policies ma jistax ibiddilhom, għax jekk ibiddilhom ikun qed ineħħi legitimate expectations ta' dawk in-nies illi l-proprjetà tagħhom tinsab f'dik l-area tal-policy. Din hija interpretazzjoni legali li ma naqbel xejn magħha, jikbu diversi kittieba u awturi fuq dan il-punt. Alla ħares naslu f'ċirkustanza fej liġi li għaddiet fl-2009, naħseb il-planning policies tal-2009, minix sejjer żball, nistgħu niverifikawa. Rationalization. Il-local plan. Il-local plan. 2008, 2009. 2006? 2006. 2006 rationalization. Kollox daqqa kien għadda? Okay. Imma alla ħares fuq liġi li għadda l-Parlament tant snin ilu, aħna kostretti llum il-ġurnata biex ma nbidlux iċ-ċirkustanza. Jiġifieri inti bħala prinċipju legali ma jista' jkollok l-ebda liġi
illi torbot lill-Parlament li ma jistax jirrevokahha jew ibiddilha. Huwa insostenibbli. Jiġri il-Parlament ma jistax jgħaddi liġi li jwaqqaf lilu nnifsu milli jilleġisla fil-futur. Ma jistax ikollok. Impossibbli. Apparti minn hekk, illi mhux minnu illi il-policies, il-planning policies jagħtu a legitimate expectation lill-iżviluppatur huwa biss il-permess li jagħti legitimate expectation u ċowe li inti minkejja li għandek il-policy ma jistax mela l-RTI taqa' f'din l-iskema. Għandi dritt intella 5 solari, mela naqbad intella 5 solari, le. Irrid ċorta napplika l-permess u wara li l-awtorità tikkonsidra dawk il-policies ittini l-permess. Imma huwa l-permess illi jtini a legitimate expectation, mhux il-liġi warajha. X'inhi differenza bejn legitimate expectation u dritt? Mela, legitimate expectation bil-Malti aspettativa leġittima huwa a right biex inti mhux right hija stennija li il-każ tiegħek ħejġi trattat bħal ta' ħaddieħor. U ċowe, illi jekk inti għandek awtorizzazzjoni minn awtorità, jekk inti l-awtorità tagħtek il-go ahead, mela inti għandek a legitimate expectation li tista' tibni, li tista' tella. A substantive legitimate expectation li inti l-awtorità ħarġitlek il-permess mela inti tista' tipproċedi. Imma legitimate expectation teżisti biss minn dakinhar li l-awtorità tik il-permess, mhux qabel għax inkella din f'ċirkustanza fej bliġijiet tal-ippjanar li għaddew tant snin ilu ma jistgħu jinbidlu qatt. Imma billi kollok legitimate expectation. Il-gvern ma jistax jiddeċidi li isma' naf li għandek l-aspettativa hija leġittima, dik l-aspettativa li hija leġittima s'issa ma sarraf fi dritt u jerħa kollu nirrevoka fini tal-ġid komuni. Ħanajdu hekk, l-argument huwa li mbagħad jekk naċċettaw illi local plans jagħtu a legitimate expectation lill-iżviluppaturi biex itellaw, tiġi illi jekk inti tbiddel il-local plans u tċaħħadhom minn xi solar, tiġi li qisek qed tesproprjhom qed tneħħilhom id-dritt tal-proprjetà tagħhom minn dak is-solar. Allura jkollok tikkumpenshom. Sekonda, ma Alex tlabtek tiddifferenzja bej dritt u aspettativa leġittima. Aspettativa hija f'isima stess. Jiġifieri hija jiena nistenna illi ħaddieħli. Eżatti. Issa ma tajtilekx. Eżatti. Id-dritt għadu ma sarrafx fid-dritt, ġifieri dik-trasmutazzjoni ma saritx. Allora il-mistoqsija tiegħi hija u forsi hawnhekk teknika u ma nafx kif irnexxilek iġibni nerd legalistiku f'sija. Imma il-mistoqsija allura hemmhekk hija aspettattiva leġittima. Tesponi il-gvern għal dan it-tip ta' element, jew il-gvern jista' jgħid isma' naf li għandek l-aspettattiva u hija leġittima, però hemm ġerarkija ta' kif jiena l-opera u l-ġerarkija tgħid li l-ġid komuni huwa aktar importanti mill-aspettattiva tiegħek. Kif dispjaċini. Fid-dottrina legali fuq aspettattivi leġittimi għandek żewġ forom, għandek aspettattivi leġittimi li huma proċedurali u aspettattivi leġittimi li huma sostanzjali. Issa, proċedurali huma dawk l-aspettattivi leġittimi li inti jekk għandek qafas ta' kif jipproċedu l-affarijiet, inti stenna illi l-awtorità timxi ma' dik il-proċedura. Jekk inti għandek dritt illi tapplika l-permess li jingħata ċertu żmien biex tirrispondi, illi l-każ tiegħek jinstema', eċetera, eċetera. Inti bħala żviluppatur għandek dak id-dritt illi l-każ tiegħek jiġi trattat bħal ta' ħaddieħor. Dik hija aspettattiva leġittima proċedurali. Aspettattiva leġittima sostanzjali huwa li jekk l-awtorità twedek illi ħattik xi ħaġa, ittielek. U ma ttielekx għal raġuni valida, għal raġuni straordinarja, jew għax ma tkunx meritat, etc. Issa, l-att tal-ippjanar jagħmilha vera ċara din, illi l-aspettattiva leġittima biex tiżviluppa joħroġ biss minn permess validu tal-awtorità. Jiġifieri anke jekk il-permess l-awtorità tiegħek iżda mbagħad ikollok qorti li ssibu invalidu jew it-tribunal isibu invalidu,
xorta ma jifdallek x'aspettattiva leġittima. Jiġifieri, u liġi Ma jesistix. l-att tal-ippjanar, Okay. di tagħmilha vera ċara, black on white, li l-aspettattivi leġittimi biex tiżviluppa joħorġu biss minn permess validu tal-iżvilupp. Il-local plans ma jagħtux din l-aspettattiva, local plans kull ma jagħmlu huwa joħolqu guideline biex l-awtorità pubblika tiddeċiedi jekk tagħtikx permess jew le abbażi ta' dawk il-guidelines, abbażi ta' dawk il-local plans. Issa, għalhekk ma naqbilx ma l-insenjament tal-Prim Ministru illi l-local plans ma jistgħux jinbidlu għax jekk jinbidlu jkollna nikkumpensaw lill-iżviluppaturi kollha jew lil kull min għandu proprjetà li taqa' fil-local plans li jkun qed jinbidlu. Fatt il-local plans biex inaqsu qatt ma nbidlu l-iżvilupp, imma biex iżidu jinbidlu u jinbidlu kemm il-darba, jinbidlu fil-Kas tal-Villa Rosa. Ġifieri, imma huwa dal-punt perikolus għax Għax fil-Kas tal-Villa Rosa ħadd ma ħajgerger. mux hekku, mux hekk ħadd ma ċittadini gerger, għanajdu hekk, u l-attivisti ambientali gergru, imma memx dil-leżjoni ta' aspettativa leġittima xa tinżid mux tinnaqqas, imma li il-Prim Ministru jgħid li ma nistgħux innaqsu għaliex qed niksru l-aspettattivi leġittimi m'għandix bażi legali. Ma naqbel assolutament xejn magħha, hemm awturi li jiktbu fuq dan illi l-aspettattivi leġittimi fl-iżvilupp, fil-qasam tal-iżvilupp, tal-att tal-iżvilupp joħorġu biss minn permess validu, legali maħruġ u mhux mill-local plans. Awturi Maltin qed ngħidu? Iva, għandek l-ex-dekant tal-fakultà, Dr. Kevin Aquilina, per eżempju, illi jikteb estensivament fuq dan. Ovvjament ikollu problemi elettorali fil-verità politiku. La darba jibda ċaħħat inni speċjali qegħdin fil-development zone. Nimmaġina li xi konsegwenza elettorali ħajkun hemm. Però d-deċiżjonijiet gvern għandu joħodhom fuq x'inhu tajjeb jew le għas-soċjetà u ġieri jekk inti tħalli sentiment u naħseb jiena minkejja li hawn ħafna nies kieku li jiġu affettwati minn bidla fil-local plans jew minn trażżin fl-iżvilupp. Naħseb li hemm porzjon kbir ukoll tal-elettorat Malti illi llum il-ġurnata jirrealizza illi l-iżvilupp kif inhu għaddej f'dal-pajjiż. Xi darba the bubble is going to burst. Ġifieri titlef voti minnaħa, imma nimmaġina żidhom minnaħa oħra. Ma nafx minix l-istudju xi tip ta' għamiltux statista. intuitivament m'għandix fiduċja daqshekk fil-Malti. Isma', hemm mistoqsija ta' wieħed mill-Patreons ta' Eriks u nixtieq insaqsielu qabel ma jitlaq. Mela issa għandu għall-patruni jistaqsu biġu għalilkom mill-beħbib tal-Browns, partikolarment is-servizz tal-Gut Health, jekk intom forsi qed tħossu xi naqa' skomfort kelma, ma nafx tħossni avukat illum. Kemm fil-gut, però wkoll li sibt illi wara li għamil din il-biċċa xogħol tal-Gut Health anka l-irqat l-enerġija u anka kif inħossni matul il-ġurnata kien hemm tibdil kbir. Bażikament tmur tagħmel it-test, mbagħad ikollok persuna li hija esperta li tispjega għalek isma' dan it-tip ta' xorta ta' ikel jaqbel miegħek, dan xorta ta' ikel ma jaqbilx u dan isir permezz ta' studju tal-micro bio. Mal-daqstant nirekomanda ħafna u nirringrazzja lill-Browns tal-appoġġ li jagħtu dan il-podcast. Morru provawh it-test tal-Gut Health. Mela, il-mistoqsija minn Alex hija biex nagħmlu l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna iktar b'saħħithom u indipendenti mill-politiċi, jkun hemm checks and balances u separation of powers, etc. Taħseb it-triq il-qudiem hija riformi individwali jew li tinkiteb kostituzzjoni mill-ġdid u titwielet it-tieni Repubblika Maltija. Ara, jiena naħseb illi il-liġi bħalissa kif inhi, jiġri anka l-Kostituzzjoni tagħna hija waħda b'saħħitha. Jiġri naħseb illi protezzjonijiet legali diġà hemm ħafna, hemm daw l-aspetti li ddiskutejna anka diġà illi għandhom bżonn jittejbu, però naħseb illi il-liġi f'ċertu ċirkustanzi diġà hija ċara ħafna. Li hemm
huwa in-nies li ħadmuha illi forsi f'xi ċirkustanzi noqsu. Jiġifieri għalija jiena il-każ li semmejna fir-rigward tal-Planning Authority, x'rimedju ieħor jista' jkollok biex naraw li l-legalità hija osservata. Għax għandek qorti li ġa pronunzjat ruha, xi l-awtorità sfaċċatament qed tikser ordni ta' qorti. X'jista' jsir oltre minn hekk? Jiġifieri Inti tibtajlis biex Mikkeli li pronunzjat ruha u xorta l-awtorità tista' tiddeċidi kontrija. F'dak il-każ hemm nuqqas ta' saħħa illi tajna l-qorti, hemm xi ħaġa li għandi in-nuqqas ta' saħħa ġejja mill-attitudni tal-awtorità pubblika. Jiġifieri f'liema dinja konna naħsbu illi huwa aċċettabbli li awtorità pubblika tmur kontra id-deċiżjoni tal-qorti u ċewwe li l-qorti x'ħadd tagħmel. Jiġifieri fis-sens illi forsi ikun hemm rimedju li le kien hemm ċirkustanzi fejn l-qorti tordna twaqqih imma l-awtorità tissanzjona xorta waħda. Jiġifieri x'hemm iktar li l-qorti tista' tagħmel minn hekk. Huwa il-valuri li huma mħadna u l-attitudnijiet illi qed juru l-awtoritajiet pubbliċi. Allura x'valur għandha s-salta ta' dritt jekk jiena dejjem nista' nirkeb fuqha u ma jkunx hemm konsegwenza. Ħanajdu hekk il-proċess dak huwa għandna deficit ta' għandna dritt. F'dik iċ-ċirkustanza sar deficit għalija ta' għandna dritt. Il għaliex id-deċiżjoni tal-qorti huma binding, huma l-aħħar kelma. Issa jekk inti għandek l-awtorità pubblika li qed tibqa' trażżan ras u tmur kontra d-deċiżjoni tal-qorti, hemmhekk għandek il-kollha ta' għandna dritt. Imma legalment fil-liġi bil-kitba tal-liġi tista' tikteb li trid. Jekk l-awtorità pubblika tibqa' trażżan rasa u tagħmel li tajti, x'tista' tagħmel iktar? Jekk il-gvern jibqa' jrażżan rasu, jitfrasu fir-ramel u jagħmel dak li l-qorti qed tgħidu li ma jistax jagħmel, x'tista' tagħmel iktar? Mhux l-elettorat mbagħad għandu jkun illi jiddeċifra li jgħidlek isma'. F'dik ċirkustanza għandna gvern li qed jiddisrispetta d-deċiżjoni tal-qrati. Imma m'hemm xejn iktar li dan huwa ħanajdu hekk. Id-deficit ħanajdu hekk li għandna ta' santa dritt illi f'dik ċirkustanza tikteb x'tikteb fil-liġi jekk l-awtorità pubblika mhijiex qed tosserva l-aħħar kelma tal-liġi li għall-qorti, hemm xejn iktar x'tista' tagħmel. Mhux ħajmur l-imħallef personalment u jwaqqa l-binja. Tifhem, ġifieri ma narax illi hemm problemi leġislattivi anke fil-Kostituzzjoni. Ġifieri din il-problema tal-interess ġuridiku pereżempju li semmejt tapplika wkoll għal kawża ta' drittijiet fundamentali. Ġifieri biex inti tiftaħ kawża ta' drittijiet fundamentali titturi interess ġuridiku. Ġifieri inti affettwat direttament, personalment u attwalment. Ġifieri dik għalija għandha bżonn tinbidel biex niftħu l-bibien biex niġġieldu deċiżjonijiet tal-gvern fuq bażi ta' drittijiet fundamentali. Hemm ukoll abbozz ta' liġi kien preżentaħ Dr. Darren Karabot fuq li jiddaħħal id-dritt tal-ambjent fil-Kostituzzjoni, pereżempju, għalija dik hija riforma essenzjali għandha ssir llum qabel għada biex nassiguraw il-protezzjoni tal-ambjent. Ġifieri hemm diversi riformi li għandhom isiru biex ikomplu jsaħħu id-drittijiet li diġà għandna, però jiena li l-problema mhijiex il-liġi bħalissa, mhijiex il-liġi kif hija miktuba. Huma n-nies li qed iħadmuha. Fl-aħħar mill-aħħar l-ebda liġi mi perfetta. Ma jista' jkollok l-ebda liġi li tkopri kull ċirkustanza, kull loophole, kull xenarju li jista' jinqala. Jekk xi ħadd irid iqarraq, jekk il-gvern irid iqarraq, il-liġi ħatwafqu, il-qorti ħatwafqu, imma jekk jippersisti ħajqarraq. Jiġifieri tikteb x'tikteb il-liġi mhijiex perfetta, ma tistax tkun perfetta. L-unika ħaġa li tista' twaqaf il-gvern l-elettorat, ġifieri mbagħad. Sa dik l-istanza mbagħad huwa l-elettorat. Jiġifieri naħseb jiena minkejja li hemm x'isir biex insaħħu s-sistema legali u ġudizzjarja tagħna. Naħseb illi l-ikbar problema hija tan-nies li qed iħadmu il-liġi. Il-problema naħseb hija l-attitudni tal-awtorità pubblika. F'din iċ-ċirkustanza. Li naħseb li fil-verità
jew ukoll imnisla mill-fatt li l-elettorat jaċċetta. Fis-sens inti li ikollok l-inċentiva biex biddel l-imġiba tiegħek li jew tal-li tbiddel l-imġiba tiegħek jiena nikkastigak, jekk ma tbiddilix nikkastigak, jew kellek tbiddilha ħantik xi tip ta' premju. Bħalissa l-elettorat qed jiddeċidi, id-deċiżjoni li tieħu hija pjuttost ċara li minkejja din il-ġiba li hija nuqqas ta' kuxjenza tal-elettorat ukoll u forsi għaliha din taħt l-oppożizzjoni wkoll fis-sens li għalija huwa skandlu kbir illi gvern imur kontra deċiżjoni ta' qorti. Ġalien huwa skandlu li l-awtorità tal-ippjanar minkejja deċiżjoni tal-qorti tissanzjona żvilupp. Għalfejn taħseb li l-oppożizzjoni hija daqshekk ineffettiva? Ma nafx, ġifieri forsi il-preokkupazzjonijiet tiegħi mhumiex il-preokkupazzjonijiet tal-elettorat u għal daqstant jekk mhumiex il-preokkupazzjonijiet tal-elettorat, l-oppożizzjoni ma tistax tbiddel ħanajdu hekk. Jekk l-elettorat mhux ikkonċernat, l-oppożizzjoni anke tħambaq kemm tħambaq ma tistax tasal. Ma tistax tasal imkien. Jiġifieri naħseb jiena wkoll huwa nuqqas ta' kuxjenza tal-legalità. Jiġifieri inħoss illi m'għandniex kuxjenza f'dal pajjiż ta' legalità, ma nħossx illi n-nies huma urtati meta jkollok ċirkustanza fejn il-liġi mhijiex osservata, fejn awtorità pubblika tmur espressament kontra l-liġi. Inħoss li mhux skandlu dak għas-soċjetà Maltija. M'għandniex il-kultura li niġu li tinfjammana. F'din iċ-ċirkustanza u għandha din. Jo forsi m'hemmx massa kritika mhux kulħadd. L-ewwel kont qed nitkellmu fuq iż-żgħażagħ speċjali li hemm dan l-eżodu taż-żgħażagħ mill. Imma biex nwieġeb għax ma weġibniex il-mistoqsija. Għax il-mistoqsija kienet jekk għandix iweldu piecemeal jew għandix issir overhaul globalistiku. Jien kif għadd naħseb illi l-istruttura hemmhekk qiegħda. Naħseb illi hemm bżonn tweaking, ma naħsibx illi hemm bżonn overhaul ġifieri li naqilbu id-dinja ta' taħt fuq on paper leġislattivament li hemm bżonn li naqilbu id-dinja ta' taħt fuq hija fl-attitudni tagħna. L-attitudni tal-awtoritajiet pubbliċi. Il-min qed naħtru fuq dawn l-awtoritajiet pubbliċi. Il-min qed neleġġu biex jieħu d-deċiżjonijiet politiċi. Hemmhekk naħseb għandna bżonn overhaul, imma naħseb on paper jiena l-affarijiet huma sbieħ feliċi on paper kif jitħadmu storja oħra. Jew ma jitħadmux. Mela, konna qed nitkellmu dwar iż-żgħażagħ u kif ma jħossux li hija daqshekk importanti, kif mhux qed jivvutaw, eċetera, eċetera. Naf li minti soċjologu, naf li forsi mhix parti minn dak li tirrefletti dwaru inti, però xorta nsaqsik, forsi nistgħu niddibattu forsi xi ideat u forsi nifhmu xi ħaġa. X'taħseb li hemm bżonn jinbidel fil-politika biex iż-żgħażagħ jerġgħu joqorbu lejn il-politika Maltija? Naħseb illi l-ewwel ħaġa li forsi għandna nibdew naraw mill-politiċi biex verament jistiednu liż-żgħażagħ lejn il-politika huwa il-mod ta' kif niddialogaw. Jiġifieri meta tisma' kif niddialogaw, kif il-politiċi jesprimu ruhom fuq min ma jaqbilx magħhom, pereżempju, ma narax li huwa inċentiv għal żagħżugħ biex jesprimi ruħu, biex ikun politikament attiv. Kwalunkwe persuna li jesprimi ruħu politikament b'mod b'saħħtu, mhux jesprimi ruħu għax għandek diversi modi ta' kif tesprimi opinjoni politika tiegħek. Imma min verament qed ngħidlek joħroġ kontra xi proposta, kontra xi riforma, jew favur xi riforma jew favur xi proposta, issib fuq in-naħa l-oħra risposta, atteġġjament, attitudni
illi tipprova minn flok tattakka dak l-argument li jkun sar, tattakka lil persuna. Iġifieri anka pereżempju nħarsu lejn min kritika ir-riforma tal-inkjesti maġisterjali. Pereżempju, kellek diversi persuni prominenti ex imħalfin illi taw l-opinjoni tagħhom u minn flok ma saret indaġini minn fejn ġejjin għaliex qed jagħtu l-opinjoni x'inhu huma raġunijiet li huma qed jikkritikaw dan l-abbozz, attakkajna l-persuntom. Jekk pereżempju inħarsu anke mela jien tajtek eżempju ta' kif il-gvern. Ħantik eżempju ieħor fuq l-oppożizzjoni, pereżempju. Għandek kittieb illi kiteb artiklu fuq membru tal-Partit Nazzjonalista li jiddiskrivih b'ċertu modijiet għalli ma jaqbilx ma kif jagħmel politika u eċetera eċetera. Ir-reazzjoni tal-oppożizzjoni, solidarjetà miegħek, solidarjetà ma dan il-membru parlamentari, xiġifieri, niktbu dal-affarijiet bejnietna, najru lil-kittieb partikolari. Ġifieri li tkun solidali jedna ċetta, fis-sens. Ma dan huwa kittieb. Li tkun solidali jekk tattakka l-kittieb fuq il-persuna tal-kittieb. Imma anke l-attitudni li ddejjaqni, jiġifieri m'għandniex attitudni li naċċettaw kritika aħna. Jiġifieri minflok il-kritika naċċettawha u niddialogawha, nista' ma naqbilx ma dik il-kritika ma niddialogawha, naċċettawha. Le. Irridu nagħmlu xi ħaġa kbira li qed issir kritika. Palli kieku aħna nirrispinġu l-kritika, ma toġobniex, ma rriduwiex. Dik hija l-attitudni li nara mill-politikanti tagħna, naraħħa mill-gvern u naraħħa mill-oppożizzjoni. Qed nintik dal-eżempju li rajta fl-oppożizzjoni jiena. Naf għall-liba eżempju qed tajt. Eżatti. Li jiena għalija personalment dan huwa fatt illi jbedni mill-politika partiġjana għaliex li naf illi il-kritika mhix aċċettata għalija mhux aċċettabbli. Għaliex qed tistidinni f'post fej irrid nagħmel dak li inti qed tgħid li fej inti qed tillimitani f'ideoloġija partikolari, laqas f'ideoloġija mhux problema għax jekk jiena I sign up to a club, I should abide by the rules of the club. Ġi minix ħan abboni għal-club jekk jien ma naqbilx mal-ideoloġija ta' dak il-club, imma li tirristrinġini milli jiena noħroġ l-idea tiegħi hemmhekk laqqas. Jew li jiena irrid nuri xi solidarjetà ma' xi membru tal-partit għaliex kien hemm awtur li kiteb artiklu fuqu. Għalija banali. Li klabb jisfurzak. Però tara futur fil-politika? Għalik? Le, ħanajdu hekk. Jiena il-politika tinteressani. Il-politika with a capital P. Il-politika partiġjana ma tantx insib interess fiha għalija. Għaliex narani illi ma tantx jiena kompatibbli biex inkun politikant, imħaddam f'partit. Narani illi għandi iktarx nikkontribwixxi barra mill-politika partiġjana. Il-politika hemm diversi modijiet kif tista' tħaddimha. Ovvjament hemm il-frontliners illi huma il-politikanti infushom, però fuq wara hemm is-soċjetà ċivili illi għandha obbligu illi it acts as a watchdog fuq il-politikanti. Naħseb narani iktar f'din is-sezzjoni tal-popolazzjoni milli. U anka għadek zaħir, ġviri jista' jkun fil-ġejni tara l-affarijiet differenti u koll, forse le. Però taħseb illi l-unika mod illi persuna jsir politikant huwa billi jkun politiku partiġan? Ħanajdu hekk, kif inhija s-sistema bħalissa tittabbona ma' partit bil-fors, ġviri m'intix ħad titla' indipendenti. Kif it-trend elettorali f'pajjiżna mill-indipendenza law. U rietna li trid toħroġ tikkandida ruħek jew mal-Partit Nazzjonalista jew mal-Partit Laburista biex tkun tista' ikollok sej fil-Parlament. Ġifieri bil-fors tissieħeb. U dak li limitak ġifieri. Ġifieri li limitak huwa li l-istorja moderna politika Maltija turik
illi l-unika mezz li inti tkun politiku fil-parlament, fl-aħħar mill-aħħar fuq dawk qed nitkellmu, huwa li tabbona ma' żewġ partiti. Allora nkun daqsxejn sokratiku. Li kieku dik id-dinamika tinbidel. Tagħmel il-konsiderazzjoni li tkun differenti naħseb. Il-konsiderazzjoni tkun differenti. Tkun differenti. ċewe, jiena m'għandix problema bil-partiti, il-partiti huma importanti, organizzazzjoni hija importanti. Ma tistax tippretendi illi il-pajjiż jiġi gvernat minn kif taqbattajt minn set ta' free thinkers illi għoddu jiddisputu dik ix-xena griega, għoddu jiddisputu jaslu għal xi deċiżjoni 20 sena wara. Ġifieri għandek bżonn l-effiċjenza ta' partit, ħanajdok ma fiha xejn ħażin, il-partit ma fihom xejn ħażin. Jien l-unika ħaġa li tippreokkupani hija illi ma naranix fl-ebda mill-partiti. Dik hija ġifieri waħda mill-affarijiet li twaqqafni milli nidħol fil-politika Maltija għax ma naranix kif bħalissa nista' nabbona ma' partit partikolari. Jien pjuttost narhom u hija xi ħaġa li qatt kemm il-darba. Narhom li qegħdin jisu fuq il-preċipizju fej qegħdin huma. Ġifieri nara fl-industrija soltu tajt ripe for disruption. Fejn inti għandek bħal meta kellek innaf tfaċċa l-internet u il-medium tal-gazzetta kien ripe for disruption. U naħseb l-iktar ħaġa li tagħmelhom b'saħħithom il-partiti dejjem kienet li kellhom monopolju fuq il-medja. U dik tagħmel effett kbir għal kif jiġu perċeputi fl-għajnejn tal-pubbliku. Il-moment li dak il-monopolju ma baqax eżistenti, hemmhekk għamlithom ripe for disruption. That's not to say, apparti li ovvjament daw għandhom xebadejn, ġifieri għandhom problemi oħrajn ta' operat, għandhom ħafna kompromessi ideoloġiċi li jisiru, ġifieri fil-Partit Laburista per eżempju għandek min huwa soċjalist u bat min huwa iperkapitalist u daw b'xi mod qed isibu xi tip ta' kompromess ideoloġiku. Ma sax nifhem kif issir dik. Però ssir ukoll, ħanelek issir ukoll u fil-Partit Nazzjonalista hemm ħafna minn dawn il-patteġġamenti u kompromessi. U hemm raġuni differenti għalfejn issir. Però ssir ukoll għax ħafna nies li qegħdin fil-partiti jaħsbu li m'hemmx għażla oħra. Il-verità però wkoll hija illi s'issa għadna ma rajtx partit illi għandu l-effiċjenza meħtieġa biex ikun dak id-disruptor, però ma jfissirx illi il-landscape politiku mhuwiex qiegħed ix-shifts tettoniċi li saru turizmijiet, partikolarment ħabba t-teknoloġija ta' ġifieri, partikolarment għax inti llum il-ġurnata nodu dal-podcast. Da 5 snin ilu impossibbli li kien isir koll immur fuq xi stazzjon, għadhom isma' nixtieq nagħmel dil-biċċa tax-xogħol le għax ma tistax tikkritika hekk, ma tistax titkellem hekk, u ma kien isir qatt. Illum il-ġurnata bej teknoloġija u l-komunikazzjoni li saret daqshekk demokratika tagħmel l-ambjent ħafna iktar faċli biex inti issib postok fi ħanka biex tibni databases per eżempju, qabel taf kan kienet komplikata llum il-ġurnata biex tibni database. Trid tnejn min nies kapaċi jafu x'qed jagħmlu li jużaw it-teknoloġija biex ikunu jistgħu jippopolaw. Anyway, jien naħseb li hemm ġejjieni fejn hemm post għat-tielet għawa politika hija ngħidu, però sfortunatament s'issa għadna ma rajniex din l-organizzazzjoni b'dal spiritu imprenditorjali illi għamela dik il-qabża. Ħanajdu hekk. Jiena nemmen illi huwa importanti li jkun hemm tielet partita, ġifieri naħseb illi d-duopolija mhix ta' benefiċċju għall-politika Maltija. Anzi, nħoss li il-pluralità tal-idejat
tista' trawwem politika aktar matura f'dan il-pajjiż. Naħseb illi meta jkollok it-tielet partit li jkun preżenti, jista' jkollok ċirkustanza fejn il-battibekki jiena kontra inti kontra jiena jiġu interrotti li maċ issa tikkritika għax inti hekk u jien hekk, issa għandek a third actor, a new player illi trid tiddiskuti fuq livell matur. Ħajtek ma ninnegax illi anke kikun hemm it-tielet partit daw it-tip ta' battibekki ovvjament jibqgħu jeżistu, naħseb hija n-natura tal-politika. Imma li inti jkollok partit illi qed jissorvelja iż-żewġ partiti l-kbar, naħseb illi huwa importanti għax ċertu deċiżjonijiet nemmen illi ma jittieħdux għaliex għada pitada mhux intom aħna. Ġifieri Ekku. U li ħarsu lejn il-politika, jew il-politiċi ħarsu lejn il-politika bħala a zero-sum game, mbagħad inti meta tdaħħal it-tielet player, kif se jaħtlu inti, ma tibqax zero-sum game, tiġi ħafna iktar politika persważjoni. Insomma, Andrew Drago, għal darbohra, grazzi tal-li oġbok tal-bisaħdejna, insomma. Jalla nerġaw narawk u bil-ġejni tijak. Grazzi ħafna. Grazzi. Thank you. Leli tajjeb intom, l-edem. Ciao. Mela tlaqna.